minna eh, l-lum għandi uh, podcast live ma ma ta' gżira Konrad Borċ Manxe u għavverment uh, pieċir li għandili uh, li l-ek fi studio l miej inti xorta ta', ta politiku li jenna l-ammira um, grazie ta' xolti Għabbel nibdew kemm nfakkar, kemm li din il-poddata ta' il-proġett jista' jisir bis, bis blajnuna ta' dawk l-azjendi li appoġġaw dan il-podcast għal-daqstant. Nirrakomanda ħafna li t l-dawn l-azjendi li t-sapportjaw l-na, dawn huma il-Maple, il-Hungry Hippie, il-Browns Derek, Garmin, kif u għal bil il-Garmin l-lum u għanna għanna kompetizjoni uh, u ħaterbħu um, b'żewġ arloġi tal-bliħ. Grazzi um, il -gratil kutriko grazzi oxford House, il likebs kif u kol vinja kapreċi li, by the way, isma l-darraġ ma ġibtu l tazza tal-whisky. Le, mela, ismani, mela, tazza tal-whisky għal-Sorborġ manxe. Bro, fl-axħar um, Sibt, sibt whisky, mux fl aħħar da whisky vera, vera ta' champion, u għatib ta' whisky li vera hopien, naqra, na piti, naqra hellu, u naqra spicy, Jericho, um, u, bilha, ta' bilhaq, ta' uh, bilħak. fi 30 ta' marzu l-vini kapricċi ġewa għawdex, ħajamlu avveniment fej, fej, ħajkunem dan it tasting insomma, ta' whiskies minn uh, din Din il-linja ta' li jisma l-Lost distilleri, L-Lost Distillery ġini, għazgħament linja ta' whiskies minn ġewwa l iskozja li f'dawn l-axħar mit sena għal raġuni oħra jew l-gwerra jew ħabba reċessjoni jew ħabba proibizjoni, intilfu saret riċerka għalila ħafna għal-laqwa whiskies li intilfu u ħarġu din l-linja. Dinija li l-aktar wieħed li joġob li kien il-ġeriko. Ma u u fil-31 ta' Marzu u kolħaj eh, il marriott Hotel ġewa Sanġiljani, nammek meksem kun. Patreon.com forward slash John Mallia, jek t eh, li tkunu parti minn din il-familja li t-izgura li dan il-podcast jibqa oħlom jibqa jifresh l-orizzonti, eh, jibqa jisaxu jibqa għamil dan xoll. Da' stant jek ta' podġaw il-missjoni ta' għana nħedġiċkom titlu patruni Patreon.com forward slash John Enti patrun fil-fat.

Ażilt l-accounts, l-lingu, ma ta' nxikun joġbuwni, to' bi' onest. Allora, di għamdim l-accounts, għamdim t-20 sena għadam l-accounts. Ma għu għarat għammanu għel għajlent id-deċedajt, għadam l-linjati għaj. Mux ser mill-lomilem. U tajje, biex ta' minn l-20 sena għadam l-accounts, un bat 20 sena fl-avokat, avokat, għalmenu, ma tkunx boj, ujkollok esperienza l-accounts importanti, biex tifem l-affarijt. Kellek il-graduazzjoni, kien hemm dawk ma' tfal tiegħek. Ekku, lele ħad pjaċir ħafna ħafna ħafna, anki l-fatt li tkun ma' sħabek tul għamilt ħames snin magħhom. Wa kif ta' bat il-pik tagħha. Kulħadd ikun kontent mal-li jasal semmeku U bla dubju role modeling għall-lu li dak ukoll. Ekku, ekku. Li nafli u rib qalbek ħafna. Ukoll il-bira kellek il-velja ta' Pelen. Ekku, Ekku, jgħu taqsim il-qalb, kull darba mal-leġrat, ġu firam il-kuntat maħħom, sirna ħabib ħafna, fil-fat il-lum dal mort il-insegwi l-kas il-qorti li jgħu taqsim il-qalb, u ma ta' tismaxi dajja tal-biki, tal bikiju sfortunatament il-soċieta ta' nan l-għum minn dawn in nis għaxina, jgħu spiegabli. Għan t l-lum tal-biki ju. U għamma kienem translator għetin translator għala taf kif u daw l-affarijiet li ġraw. Għajmin, fil-fat, ta' t-nidil-ingrefat għad li forgud l-akku għalek. Il-bista. Minn tajla ta' ta' terja. Iġri, iġri għandek biberija, maħ. Biberija għbira, xmortin kellimum, għajdlek il-verita, ma ta' kontħat il-PBS, ma ġabu fullu għabarijiet. Mwam il-satejn kellimum. Jina d ħafna, għommi l-bira kombinazzjoni għatletin sena mejta, ġifiri. Jina nifimum il-dawin nis. Il-dawin nis Batejt ħafna, l-għommi fajtinħoss samija, l dak il-fat fil-fat il-lum il-qorti. Kina man l baxxatu, li t-segwi l-kas u kol maħħom, ġifiri, u ma' familja ħelwa ħafna, ġifiri, kif ta' għandhom natural, vera, tuħu pjaċir ma' għavolja d-dej minn daw id-doluri, għattifem, pero, japprezzawni ħafna. mal għalt li għaj mistiju vera ma' l-ġittarani, ma' l-għaw il-nassiġar għabet. kif relate, xaddejt ħafna, Nisu kollog ġiġ, kollog ġiġ f'daq għal-anversari għomu, U fl-isfond ta' daw il-ġrajt kolla li għetin ġiġ l-ufħajtek għandek dan il-kas. fil fatt fil-fat għattila għallum. Mux mill-orti d-bismilom, dan Jeremy or whatever xismu. U għattila għattila. Da mux ġifir d-ditt t-tifimu. U għattila pelle ma t-ixtara kek, d u d-ditt nanna għajn tafkifax. Muxi għarri għat da u ġifiri da t-istennis xaħjar minnu għattila. U mal ewel għaddila ta' ġifiri, xfemmetni mal għall-ewel. Dak li kunnu ridu jisimaw tafkif? Ġifiri u għajjena jena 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 taħt influenza jena ta' kokaina u jena jena dak li jena Pero jena mill-li li li fil-qorti, Empatija, empatija Ma' imbati għasġeju dik li li tinkwet għan, zbal forsi dakilħin kien jgħat taħt influenza, pero għum ta' b'nidam juri li jgħadu għek għanki għara. Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. Mgħadħal li Mgħadħal bizza. Mgħadħal bizza. L-istoria tal-PA li musetlu fija għal-issa jow l-lum, pero nix biex ta' fil U Fil-prezent il-Kunsil Lokali tal-gżira jiet jidġielet kontra il-Gvern ċentrali trammete il-Lenz biex il-Lenz ma jihdux tomna sħieħa minn ġnin biex jissir pompa tal-petrol gżira. Korret sawek? uek? Korretissimu. Korret, korret. Għalfej, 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 daqsek determinat. Għaddi. L-ewel net, għandi qalbi marbuta mal-post. Jina trabbejt emmek, ġdakil ġnin nafkur rokna tijaw, demnif kam labna, ma ta' konna zarro. Number one, marreċin kun jena li najt, għamilċa ħagġa ħazina jena biex dal ġnin tarra. Ġifir iddik, marreċin kun jena li najt, għamilċa ħagġa ħazina biex dal ġnin tarra. Ġifir iddik, marreċin t-ġri zgur u jgħatattent, jiddil-leġizlatura t-istatajt, kważi, mhux ħanajt ħlejta. Imma il-maġġoranza tal-ħin fuq din l-issu. on the place, qatt ma kellha tibda mill-bidu ġifidi ġennata u jiena. Aħna qed ħafna proġetti tal per pereżempju, ambientali, ħedda l-affarijiet ġew anke mal europa ġifieri tal-Commission pereżempju, daw li nitkellmu ħafna magħhom aħna jafu biha. Sa kellu waħda mill-impjegati kienet imsifra ġifieri u tkelmet. Rridu jiffirmu l-petition daw Ewropej. ġen, meta nattendi laqat jiena, xed jamlu barra. I mean, edin light years abinna daw. Zgur li mux kollu miġju pal naħna. U l-istoria hija simbolika ħafna ta' fej edin fil-pajis. Ma tistax kun iktar simbolika ta' iġa, xinti jattaqbat. Pompa tal-petrol li jaxa li t-nidġes li jaxa ħaġa antikwata ma t fil-kuntest li ħahna jtnajdu li jisma sa' 2035 daqsek karotzi tal-petrol. U t fuq l-għad, babbi bu għad, bafej mori l-għabu fil-verita. Ma li s-sirt f bija dil-bicċa xol. Asrit nemmen, u. Asrit nemmen li dal permes ħareċek. Su, su, taħ, tużana pasti t-ġobor zada. ħaj għamel xnin. U fil-fat hija vera stramba. Ija vera stramba xmur kontra razzjonal. Kontra kull prinċipju għanki tal-partiet laburista stess. Ġifirina, l-istatut rajtu l-prinċipju ġifiri għet minnu muwa il-ħarsin ambientali għal-ġenerazzjoni jitfoturi ġifiri. Ma li rajtom, maġ batom li għabibti għajna il verità għal li għara, għal inti għat in line ma t-wemmin tal partit Ġifiri. U bħalmat l l-ewel għet inħas, ħafna li hemm nis nisbħalek li vera għedin in line ma dak li n-nis jemnu li uwa soċjalizmu, soċjalizmu li n-nis vera huma ma imxen għalih, un bat jem, pero jem li huma kontradittori jenaħos. legalment huma għandhom kull dritt jamlu għal-ħagġa li jieħdu l-art li jgħatħom, speċa li jistaw iġestu għakar li d-għuma. Pero nemma xi parametri. L-art tal għal-poplu, fl-ħar mill-ħar, dirdu li l lands Department jgħam ministra l-artijiet tal-gvern. Issa, l-artijiet huma tal-poplu. Iġveri, il-poplu għandu jkollu sej? Kiku art privata? Nifema, mm -hmm. xorta. Xorta, jtikollem, xorta ta' pijanar. Iktar me ta' tkun art publika, mm -hmm. unbaġnin, ġiviri, kienem kazijiet, per esempio, for, for public interest. For public interest, biex jamel triqda, joħod luk biex ċamell artijak. For public interest, ondod ditt jamela. Esa unnek, uwa public interest li kollok ġnin. Mm -hmm. U għetnit faw il-private interest, over and above il-public interest. ġiviri, ma' nistax nifem jena, blema, <laughs> raġunament, Tista tasal biex tagħmel biċċa xogħol bħal dik. Hija kontradittorja anke ma' dak li smajna fl-elezzjoni li ħajkon aktar urban spaces li huma li ħajkunu green spaces. U hija aktar enimma li l-fejax Għax vera miex popolari, fi sens meta għamiltu social impact assessment, kienek għuna ċara, 82% tannis tal-madwardi ma jridux, 82% meta tarrex il-medja soċiali, memħat li għatijajtu, għatijajdu għatajba, kullħat kontra. kullħat inkazzat. inkazzat, jow kontra, jow minu min diklerja, min dik il-zona, irrabjat. Li, ovvjament, timbet il-mistoqsijati po madaw daw għalfejn u ma għalfejn taħseb inti li l-lenzu ma daqsek akkaniti, li minn kaj li għet iġalu l fil-popolarita għaxa kħet iġri. Xorta, għet iżusu għara din l idea Għus naħseb li għam interessi privati li għal minnet jiddeċidi, li go over and above l-interess tal-poplu. Fil-fat, li kiku kienet xaħġa tajba, kiku xaħġa li jena ma kellix raġun fija, ma nasibx li kien jamlu minn kollox biex jamlu għum warajja. Bix bil deja kienet li għalliminaw li li. Tajje, pa xin kon nġi minn ardubju. ma kien ħajem minn il-ma konx nafbija, jini tamel emmela. Konta għannik u Konta għannik, Avokat, nis kun influenza għazina Kont naqqa mal minn U dak kien ikun dispjaċir kbir l-efferts li għamil fuq Manuel Island. binda u l-efferts kon noħlom du kon tifel. Ġviri ommi, il-bambini tija Gloria tal-ġenna, rabbiet nili li għin għattajt li fil-podcast li għor, f-sakar. Allura tattni dawk il-sisi li dejjem bqajt fuq għom jen. U għatma dispjaċirni taċa ħagħa li għamil taġviri dejjem provajt nejnom nis u dak u ikbar bar sodisfazzjon. Ma nafx għajċe kellek xans tara l-podcast ma' Jeremy. Rajt, rajt bieċet minn, rajt. Mħim minnom speċan nitħattu fuq din l-idea li su l-partiet il-gbar għandhom dell-sfortuna għom il-ġurnata li. One, mid-junin ħafna tu għandhom operat li u għam li rikjedi ħafna flus. U sitwazzjoni għallura situazzjoni li daw ħajkollhom kollom iduru għant min għandu ħafna flus biex jienom. Mm -hmm. Se u sitwazzjoni situazzjoni fejn, meta jena rrit bħala partijt jek jena nappoġġax komuni, jow min ta għaj għallani, mux għallani lajġin, et jizgura li nipqanijġ. Biex għat diġu f'daw id-dilemi, u daw id-dilemi rajni ħafna, U issa jien nħos li l-għzirjani jispeċa spiċaw vitma ta' din id-dilema, ma nafx taħseb. Għak naħsib, għak naħsib. Huma ma' ikon jafum fejġajja ħafna minna maħlu fejġa jgħasbu li jien permessi, għasjabu li jazist il-planning ħafna minnu, li jien għamandi sejta xej fejġa jgħitlu dal-affarijiet, għajmin proġetti kbar.

Jaqdu jisparaw, bladdoċu ma jkunux jgħafu fil-verita, kif jisiru l-affarijiet, sakke ma jkunux fjom u ma, bat-wans li applika u ma, bat-jitalmu, ma daw l anzjani per esempio, ma xo? U għatajib li jibuċat palek li. Jinn ne prova, ne spiega, ovvijam, ne spiega, popolazzjoni kolla, ne u t ma mux kull ħat dik dek l opportunità din ta' mija u t l-affarijiet u kienem ħafna opportunità. ġifir reġel jamil sijat fuq telefon ma' nis, fem, biex nasal sa' kem jifem menu da' fem. Ju jalla, speċaw nis li jateseggu dal-podcast u nafli dil-ġimma kont fil-medja u kull. Fil-fat man ma maċina nemmen li jena rappresentant tal-poplu, li ħafn ktar sej, mim t-sijaw, ġo Mpoġġi jem da paga mola s-sema li fil-verita ġol gżira. Ma kux jaffxin u għaddej. Kalli ħafna xuż ma ħafna. CEO zet proġetti fil-gżira, per eżempju, ma semawx minn il-problema li kienem komplet t-gber. Għax da, li ma jismax minnu jgħamil kif vettellu. Għet t-sirx t tibta lobbying biex il-sindki u l-kunsilli ikollom iktar sejf metan it fl-pjanar jekk hu x'għad isir ma nafx naħseb jiena provajt waslu dal-messaġġu. Imma s'issa jidher li qatt ma wasal. Fem nil-kunsilli laqbad dak is-suġġett jiena nemmen li hemm bżonn revamp totali. spiegħajt spjegajt li sitwazzjonijiet fil-kunsill u li konsilli rejġu għallaqad fitxu t tentu biex li li jipprovaw kif taqbattajt. tajt. Jitfawni fiċpar, fimt, ma' n-nis, sens? Jienna, per esempio, dillixu tal-pompa, minn day one bdejna bit-trikki trakki, min minn l-ewel ġurnata ta' din legislatura. Għaxi kollu konsillira. Sawa. Mux ftija jibista, kollha. Għax dak il-konsillir ta' dak il-ministru, dak tal-iħor, influenzati minn ħafna nis, taf kif, għallur l-interess taħħom, ma' jkunx il-lokalita fil-verita u li jintoħx bu ma' dakum għal-iħor. U jinti jtajt li fil-konsill għandek dan xorta ta' ja fil-mija, użgur, u ġivillik iktar raffariet li għajjewni, il-verita għajjewni dil-leġislatura, għajjewni ju. Ixħu s-spiegħaj tal-petrol station, ġabu għem, ekkon foffa ma, kun s l-ohra, flimt biex inħalli jitkellem. Għattifem, ekkollok u jħed, bħattu fiħa, ġo basket, ekkollok għadam, għasra, għasra l Għan bat għandek iċi usta partijti, per eżempju. Kollok il-konsillera, per eżempju, u semmejn l-ewel, u għen, kem miħaj l oħra l-ohra. Dej, mxejna it-fejt. Kuħat kene bezzoni, minnu kollok il-għen, dejjem mxejna it-fejt. Għas, għatma kelli problema, kene iċu bħal ta Manuel Island. Dejjem appoġġjani, għatma kelli trabe. U għisa fi għzira ma għandek problemi mill-parti tijak stess, għet għajt inti. Għet għajt stess, u għanke minnaħal-ohra, u ġifiri, memx. Darba kena laqda, Bid-darba l-oħra. Bid-darba. Imma qasuq di tal-pompa tal-petrol, per eżempju, memx leħen. Fuq tal-pompa tal-petrol ħadd stand u l-verità ma kellhomx option ta' ma tistax tmur tivvota kontra r-rida tan-nies. Fil-fat Fil-fatt, meta vvotajna għoddim is-sejt il-pompa kien jagħti hemm ġabu hemm wieħed minnhom ġifieri u ħadd il-vot kontrih, għax xi ħadd vot segret, ma tarax. Number one għan nistax, xell l ma' per-reżempju. Spiega ħena iktar mela, din is ġifri, u jħed mel jera ġab mi il l-sijt l-pompa li għed japplika biex jitfad l-pompa fil ġnien U nżiet niftaħjen, unżibu maħieċi għalli ġajta l li ma' maħna naġi l-laqamijak. Għalli naqt l-gżira li l-għalli. U għandu dritt kunem għallaqat. U u u u u U għadden il laqa kiena s vot fuq xieħet? Kiena s-tetteħet vot, jek nappellawx, jt-tini stanza, ġifiri, aħna appellajna fil-PRT, Environmental and Planning Review Tribunal. Se ju għal-ewel, bil-forsin, t-tazawri x-xwet waraliħu, saċem morru l-orti ma l-ewel. U dak li f Tajjeb, issa id-dan id-deċidu jek nappellawx l-orti tal-appell jt-tini darba biex nifteħemu. U għemma kena nidu l-vot, ġibt l-Klerbonello l-avokat, spiegħalom għal-fej xwassal biex t-lifna tal-EPRT. Jina, ovvijament, aħna ma' binnix, ma' deċizjoni, ma' deċizjoni għali. Allora, jtni voti vot nappella xil-orti. Sewa. Għattife. Sada, ovvjament s-sit il-pompa ġi biex jispiegħalom l fej xwassal biex t-lifna tal applikajt. Mux għarri għandek il-permess, s mandek xal fejta id li jinti, għem il-dokumenti kolla. Nistana għarri. Nistana għarri għem, mu. Għem, mandek xal fejta U mbatt il-vot it-tihed biex t-deċi d-eħk u s-tappella u jolli. Eżattament. U dal-istess konsillier? Dal-istess konsillier, ovvijament, ma nafx xkienem. ħalli ma najdux diskors zaħi taċ li għajdu l l-avokat. Ma dan il-konsillier u partem il-parti t-tihak? Iva. Ok. Mu kena stjena. Sambat u ġa. U l-idea, pero l-idea li tamlu vot sigrit, kena t Le, ta' t

ma <mim> nafx minn fejġaba diġ, għattaħ il-parir forsi. Għaxu ma l-iskop taħħom, u jafu li jena minnix dizonest, maġ kikum soqt nġilet għal-affarijiet. Taf kif imma, id-daħlu daqxej dubju, u ma għax minn fejk jena ġej, jessa, jow minnu, jow mqabbat minn xaħat. Da ma tkunx taf, jena kif nitkellem maħbib tija, jena nistmar kullħad ġenwin, un wara tkun taf, jakkux ġenwin lew lew le wara li jitradik il-bnidemu. Imma timxie miħaw, ġenwin ta għamil bidu, jekkun ġenwin, taf xirritnajt. Ekkum. Ekku, ekku, ekku. Fil-kuntest ta' ta' kif kif għajt nitħattu l-ewe, spiex li jent għandek daw il-għawit tal-biznis li għandhom ħafna seta l-lum fil-soċieta, u meta nħarsu li id-dinamika tal-poter bejn ċittadin u l-biznis, ovvijament, jem zbilanġ kbir. Pero mill-esperienza mil, mil tijak, mill-insights mil tijak, mill ħsieb tijak, x-tibta e, rikors għandu ċittadin biex dan l-izbilanċ nibdew n korreġuħ? Ara, il-rikors jina nemmen, jirrit jamlu -ir minna temesċi. Ma jisax jamlu ċittadin, għaj I minn mean, ċittadin għerger, mm -hmm. ma minn temesċi, jirrit il-will biex dak il-bilanċ joħolqu, ma t ċittadin. U grupp jistegħu di protestaw. Te protesta tista' jina protestajt fit triq u l-unika f-Malta li għamilta. Meta protestajt kontra l-traskuraġni li għenem fil-kostruzzjoni. Ġifiri għamil protesta laqt il-konsil t-lettijim u fil-fat kienem sindki ċemplu l maqlu l-ekxie, d-departiment ġidom għamlu li. ċidom għajdu li. ħatma ċempel. Ġifiri, jgħandek li jgħat tal-ASI tal-kostruzzjoni. Li għalak il konsil bi-protesta. Il-Sit mażħax tal-Aqo, il-Sit il-Planning, u fil-fat għara l-protesta l-Aħda, għal u 75 minn 120. Iġifiri, ħafniktar minn nof. 120 sit fil-gżira, bis-sġilli tal-Planning Authority. Darba ġirak il-maħ. 120 sit fil-gżira, ġifiri. 50 triq għanna, ta' mannix. 50 triq. 120 sit tal-Konstruzjoni. U jissa naħseb għammeżiet.

Ma niddejjaq iddeja il-rapportu għam il-bissija jux nafjena, xma naf. Kif id-dur il-rohda f'da laffarijiet u għad. Maddurx il-fat, maddurx. Għajjajt, għajjajt. Allora laħjar, ċempillu dirett, jonibat, jonibat li d-xeni dil-bicċa xol. Uh -huh. U jgħabatu jirranġa. U sibta laħjar mod. Flok nuqot nir-rapportu għam ma jmux, ma kujx naf marx jow le, ma jtik sodisfazzjon, allora mm -hmm. naqbat un ċempillin. Fej, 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 kun trasku raġni ġivirina mela ta' spiss. Però um, partiċipazzjoni tal-pubbliku inti wkoll biex ta' qed tagħmel inti qiegħed tinċentiva u qed ħeġġeġ lill-pubbliku anke jifirma petizzjoni. L-an tal-petizzjoni, xini, isma bil e, bro, fil-kommenti, um, ħana mela perżaj. Għal min ma assolutament jahseb li din l-ideja tal-pompa ġewaġnin ija kretinata, ġennata, it-fat li maġġettif t-iċti inti għawn taħt. Mux um, bizziet t indannat u tħalli messaċi rabjat fuq il-Facebook, imma um, um, uh, għabad zur il-ħol għalli ġulli n-tefa fil-kommenti, korret jena, għadu uh, le, il-hippi. Uh, living up to his name li għandu ħafna għamellu maċ miskina, u insellu la del miskina, ma tiflaħx, u għet jgħamil xol ta' t min il nis Il-sit uwa, fakarni? Mela, gziragardens.com. Gziragardens.com, zuru issa, issa, u kull meħti segwi u firmaw dik il-petizjoni. It-tama tal-petizjoni xini? Ovvijament, iktar ma jkunem support, kien jinnajtem tante l-uf, li liw ovvjament. mem ammont u memx fil-verita. Memx ammont u memx xejn. Inti inti Ja, iktar ma ikonem, iktar aħjar, ovvjament, u għax najt jasmam, daw n-nis għed jappoġġjawni. Għed tifem. Issa jkunem minn forse jibza, jena n mela ċar anki forse n-met li daw n-nis għankun nafbjom, jien biss. Għax qabel kienem lajdu, kienem tal-parlament, bet toħroċ minn għed jiffirmu. Allora għamil u l-ismijiet ta' dawk li firmawa tiġi għandi So, id u bat, jekk il-dawk il-nis jibqaw konfidenziali u nti bistaf dwarom. il pressjoni kif il-seħ, id nti ħatajt li l-għvern tajlux ma' jinaw 5.000 ruħ li firmaw din il-petizjoni. issam sam kważi 9.000. 9.000, s U ma nistax nifem għan. għandek daw il disa tele fil firmaw għandek 82% tal-essaj, għandek l-internet mifquh n-nis li u għabla dubju fuq n-naħat jgħak u mux fuq n-naħat l-għara. Għet jisir ħafna xsar għal-popolarita tal-partit laburista? Ma nifem iġi. ma nifem Kellek taħt mal partiet d-għara di? Xej? stramba. Mela, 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 mela. Għara, ħimmin no menti kont għamil din il-post. U fija, fija kriptek, mela, kamittalla li għu għahda ġu. Kena pittost post Għan għala twila, tibda għan dibżon kom, għan sejt Braveheart bil-Malti. Flaqqa jnaħt li jndegħ ċerti nis għax manieġ bieċ il-linja tal-partijt. l kuza, mek tan nis li jtjadu l-ħin bieċ il-linja tal-partijt, il-li jesmen. Jafu, kolla jafu li mintix jesmen, ġifiri mis xaħġa ġdijdadi, għajmin. Ta' Manuel Island, kienem miex użu ġilit ma' nis ġifiri għafu li na' jek nħos li għataj, banib għan ġilit s-sakem nġibazewċ. Pero kienem minn wissik li, jisma' anka forsi għax iġtijq l-għalġit biex. Oh, għafna nis. Tis-skotu. Oh, għan nis-għadmu fil-Konsillu. L-naħseb. L-na' nipreferi ġilit miħaj kulħat, imma la' u għalli għamil t-tajjeb. I don't mind, ġifiri. <s incidence> U tul il-dat raġi, ta' xinti kif għattajt biex għinti bnidem li ilek ilek fuq il-naħat ta' sewa u il-naħat ta' metta tkun fuq il-naħat ta' sewa, fjemet t-tfak f ma' min mux jgħed fuq il-naħat ta' sewa. Ġili kienem minn prova id-den dillek karrotta jgħek biex forsi s-sotħal jgħek. Nazeb, nazeb, Ma ġifir, anki seba s as at għat maġi biex jiprofa jiextri, ġifir, naħseb għadra ta' Manuel Island, għat reputazzjoni u kontent biha ħafna, għax laqqas biex għat jiprofa. U dika għalija sa' grosanta. U ġili ġejt kastigat u għat u fl-istess post inti ktib li muħut mill-parti tijak li ħadu għak kontrik għattab laħabel. Għara, dal-konsillir partikolari, jina naħseb Laqa tiġi mqabbat minn xi ħadd biex idejjaqni kemm jiflaħ. Biex jgħajjik. Biex jgħajjini u jgħajjik bnidem li jassillak qed ngħidlek ma Jassillak. Jassillak. Jgħajjik. U mhux li lbis bl-impjegati. x jagħmel da hu, jibqa' jassillak. U li l-kunsillera l-oħra stess, ġifieri ta'. li hu nkollu ċempillhom u dik, jikkom foffa Biex jintoġab forġob, biex jintoġab, jew ma nafx ikun hemm, ma nafx biex hemm bejnu bejn minn qed jimbuttaħ biex jagħmel ċerti affarijiet, imma jgħajji jkun fil legislatura sħiħa. Imma qatt ma konfrontajt hekk privatament. Wara li ġraw l-affar dak l-affarijiet tal-pompa f'tal-bidu, ma bdajtu xiktar, u ma kellimtu xiktar. Nasek, jiena u nixtieq nikkoreġi ruħi fuq xi ħaġa li għadda fuq xi smu intervista partikolari għad li minna minn orkestra dil-biċċa xogħol biex jiena naqċajt ma' Malta kollha ma naħfirlu qatt. U naħseb dik nixtieq nikkoreġi għax fl-aħħar mill-aħħar għanna naħfru. Għanna bil-maħfra, ija. Ma tanċi nħob naħfru, imma. Skonċi għamlu l-eku. Eh, imma. Eh, jalla, spiex ta' imma ovvijament biex jina nemmen li demmen fil-maħfra, ma biex għun għan maħfra, għun għan minn dijema. Ah, dik, bravo. Stax naħfru l-eku li t-tipqa ta' mbis. Stax pa' prati, spiex Bravo, eżattament, eżattament. Ġtaqtin staqsik jek għandu ftit nori li ġtaqtin nistaqsik. Mela, zon s-għan għan għan kommenti għataj li jinti Mela, għandu x ta' id well done for sticking your grounds, Mara kamilleri għajt kuraċ kwan radin b'nidem bil-bajt, u għed bil-ftit anti-komunisti, u ta' prinċipi sodi, prinsipi antineoliberali u kapaċi li l-iswetaj l u l-abjad. Abjad awguri u ibqa ma ċittadini u mux ma l ser s-sib iżda is s-sewa jirba zgur. Mario nittama li għandek raġun li li zejzib li eh, eh, nittama li bis-sapporta nisbħalek il-konna din għawlu dejjem aktar qalbu. Patrick Sako, jekk dan il-pajist eh, nis li bżaw jitkellmu għallura maħnix najxu f'demokrazija. U statement naqram daqqas, pero hija demokrazija li hija anzi tinċentiva n-nies biex ikunu dejjem iktar parti għax voċi jiferi u parti mill-proċess deċizjonali għandek raġun. Joan Vella tajt we will sign and support gzira. Kamon Purples, xejdu.

Pero o l-flus. Tara jamlu l-flus. Ġili e, għaddilek minn moħħok li forsi ġili fantasit fuq l-deja li tkun n-as morali maktar senjur. Asqat. Flus Taidli, ma jamlu ġbija. Tajd li n-tluni forsi. Ma l-verita. Jina għamlu l biex najx it-tfall. U najx komdu. il miljoni ma impressiona unix. Nuhu pjaċir forsi xaħat jgħal l-flus. I mean, good luck to him, pero ma you know, marritna mel şey. xej l namel il-flux, tajjeb fuq dar jor. U jina l-poplu f'dani, biex ħanajdlek, Manuel Island huwa proġett, multi-miljon proġett. naħseb u għet milk barnet. Tajjeb. U għet milk barnet. It-tirtijaj kien li t-lu jomu, sa' tem forse ma' dak kien it-tirtijaj, from day one, li t-lu jomu biz. Femt, Għalli l fil-proġett u biddil kollu minna guardianship agreement, t-ġifiri, imbatħajna sejrin sal-axħar.

tal-bini, tal l-wakxu. Għal daw l-affariet għan sebu għam għawicna, t ta' għedlux. Bada għon zaħirjena, il-bini għin sabiħ il-gżira. Ma għabbit ti għajm il-gżira għu għed. Għin sabiħ gżira u l-bini kollu simmetriku dar ħdej oħra taf kif? Il-bibin kod t-iftakarom blamment, jek t-għu għurit rattabi it-triq, taf kif? Ma l-lum laqqa fu, Naqstin taħra fi ġifiri, it-tfal li ħajġu ħrajna, jgħajdu għaw xil li għamlu. Tinkweta din? ħafna tinkweta għani. Illu li dakxta. Fil-fat, kena l-Odista Graduation, konna sanġuan għatin ħarri il fuq. Tabġa li t-najt. ta'. Ġmir. Xħetin ħallu għahna l-lum. Xħetin ħallu. parti mill-motivazzjoni li. ħafna jena bnedem patriottu vil fil-pajis nħobbu ħafna. U dejjem nara kif khan ir-ranġa, sfortunatament ħafna mid-deċiżjonijiet, ma sax noħodhom jiena x'kieku. Jiena nista' noħodhom, noħodhom nitkellem, kombinazzjoni. Ftakart f'xi ħaġa. Kont fuq program, u kien hemm ministru wkoll. E, u utke, tkellim ċaret, jiena l-ħolma tiegħi Li jek noħroġ mill-bib ta' barra, flok insib karozza parkjata, insib siġra. Bankina wiesa, mm -hmm. taf kif? Ġifieri mit barra minn I mean, pikku tiġi l-pajis kollu jiġi jek, tiġi Malta, peres l-Zajra, tiġi bellezza. anke fejjit l-Pollution. U fl-intermission, għallet ma tiġ titlaq, l-elezzjon t-laħna għallek. Għet l-inni nġib 5 voti bis, najtaw 5 minnis jasbu bħali. Għet l-istan billi nġib 3000 vot. Tajjeb, u ma kux nistan dak xiswa biex najt għat ministru fil-parlament

ma sal ħannu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa fejn apparti tin qeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' il familtek. Biss jek m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnom il-belt, ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Tajb, tajb, tajb. l qed jiġru ħafna affarijiet l hemm il-veljet aħna din live, llum il velja ta' defni u hemm Il-parlament rajġa ħagħal-lum. Kienu jtkitt għatta u ħagġi firim għad-donna. E, mu nasib il-naċjonalisti tal-għul barra u għul minn-mum. Kenem, għi kienet, kienet għalila, għafna, kienet għalila. Ma segwiċa, saħat, rajt, kienem xaħat, kienem barra l-speċar urini, nafli kienem għafna ġidirġ biex la fil-parlament. Mela, Cheers Għanni stari għal-għajma. Mela, nah, bro, um, ovvijament, jena eh, niskunu jgħan li il fuq il-podcast u U jena għandi kontat ma' kull saft ta' soċieta' sewa. U għem uħut li jħossu għom naqliktar ma' kakki, li għom ma' kjaveljani, jħossu li l-loba, u ma' jgħafu jgħalabu għan, u nisbħali u bħalek idealisti, xallima... ċitħo s inti għal dawn n-nis, ma ta' jħar li lejku l biex menti jħeċ ma ta' fxera' loba bro. Ma x-loba, jħeċ, x-loba. Ta' fxirit najt. Jina l-loba t-jaj, u n nġib kam jistajkun id-dajat għal-pajis. Ta' jieb u nat U niprova l l-loba t-jaj, t t-n-prova n-fija minn-nis, li mux jħacċettaw kif ma, għuma jaxzbu kam jistajkun u għajar għax il-politiku, jakin nis kif taqbattajt, jakin nis kom di kif n-għum għal-politiku, għajamel l-istess. Fimt? Pero jider li n-nis madom xkom di, jem? Għak jider, għajmin, jina b'nidem ribellu, s-sit nil-veritaw, ġifirman jgħan għara xa ti rebellu, n-hu fja xejra, xnajt għal-menu, għat jitkellem xaħat. U kellin kun, jina, għaxar s-sinu, għax noħlu, liħan kuf il-pozizjoni li għat l-lum, għasqat,

Għandek din l-autorita politika kolla għaddu il riskja għax ovvijament inti għed t ma n-nis. il-feedback li rajt minn-nis, matanċkina jem negativta, ta jirċiviet ħafna messaġġi. Ġifiri, għanki minn-nis fil-partit tijaj stess li għallu għahna napoġġaw kħax għattajt s-segħu. fil-partit laburista jem ħafna, ħafna, ħafna nisġanwini, ħafna li japprezzaw li jena xiridu għallu noqot, muċċiċi bieq inħalli l li jrid. Fimt, li ma mwurx wicċi minn qoddim un bad biex imur għall-elezzjoni jek namelek. Telfajmin, it-tini part għomu. It-tini part tal istqarrija istarrija ta' dik il-sentenza li kvotajt li klewel kienet. Allura xini l-linja tal-partit li nżomħal imalu li nipqasiket u nħalli l-inġustizja d-dejjien, u nkontra detur. Speċa l implikazzjoni ija li min għal umaluk u huwa tradetur. U fil-mija, u fil-mija għu. il-poplu ma jippoġġekxem. Għabiex toqt bħalqek maluk u tħalli kollu xaddej. anki jena, Island, per eżempju, għibti l-kontrat u għajtu u l-lom n-nis, għax għandhom dritt ikonu jaffu għom dal affarijiet Taf kif, dal-kutra ta' Manuel ta' l-iskantament, 16 sena, u esu ħat maqraħ, ġivdar, kem kienem nis jaħdmu kem kienem ministri tal-artijiet. Jab, f-16 sena, għandek 16 sena kem jieġu. Legislaturi, għandek t-li ta' zgur. Ġiviri f'dak t-let legislaturi, ħat maqraħ dal-kontrat, ma' kien xem b'nidem. Għalfej, għazaj tos li kien importanti li nqara, xtallimt mill-li dak il-kontrat? Li kienem dritti tal-poplu, b'daw jieġu miksura, Ġifiri, rajtu fuq li, rajtu, ġifiri, kważi tal-limtu blamment, kontra t-toxonek, għajmin, il-poplu, daku għajieċ il-poplu, għajġu, ġifiri, il-politiku għandu l-obligu għanzi li għara li għajieċ il-poplu, ta' jieb -yep, ikonu sew, u li għara li l-poplu id-drittijiet tijaw, ikonu għedin jieġu għatwati, ġifiri, jien malli sib dil-klawzola li għemma kellu jkun miftuħ, għabadni l-bart fil-verita, għetti għu madan, possibli daw għin nisġġaw kollam ħabba nuqqas ta' politiċi li ma' għol ma' nafx il-lenskip taħdem jena. Ma' l ħaddima u l li suppost jaraw li daw l-obligi li għandhom lej il-gvern ċertu kontaturi jimxu maħħomu. Eh, etno, men, vera, t biex ta' nisma wis din l-latanija ta' u daw kolla l-istess, le? Mux kolla l-istess, mux vera kolla l-istess, mux kolla l-istess, biex ta' inti evidenza tal-fat li, le, kull minnu politiku na, ma' jarax il-politiku purament politiku. Għafna l-forsi kunu bħalli pera <laughs> jibżaw kelmu? Ma' għu Diki, li kunu kolom l-istess id-dajali, ġifiri, forsi bżaw jitkellmu xejt l nitkellem, daj għaxtun il-barra. Imma jenta f blow, jenna f-xnemen. Għatma d il-barra, għaxtun il-barra. Jenna men li l gbar virtu, ija l-korraċ, għax għar il korraċ virtu ma t-istamil xejt. Jgħin dajt jgħin soddisfazzjon, jgħin nitkellem għan nisu. Sek kontri nis. għakontri, għax t-kellem t-fafri problema kbira. mux t problema, ta' min, mux jippreferi li nissi għodi għajdu ministru għajħamorru mill-li ikon għan b'nijedam li għat jitġilat fil-ferri ta' għali għomu. U fil-fat inti tippun tajt li għodi li ta min... għaxen tijat, min ma jiftaxħal u għat radetur praticamente. Tal-poplu, għak muxek. Pero jina għal b'emiksugra għajda pero u maħhafna l-politici li kellhom l-opportunità kellmu u maħt tkellmux. Għaw ħafna tradituri fil-qasam politiku malti. Għifimni, kifat lewelu, għaxe kunnu għax jibżaw forse ħafna minnu. Ma. Għalli, san għafi. Jibżaw minn xiex, jibżaw minn xiex. Mux li telfu l-krittu, ma n-nies, għax n nies il messaġġ f n partijt għandu, għarax magni ta' propaganda għandu, għiġifir għiġifir għiġifir

U t U t fil naħseb li skopek kienu. Li jena ma nindunax bija di. Tġi skreditat. Azgur, bħat jemmenni. l nafx bija. Ma tafx bija. Għatet l Ma bambin u għommi mis-sema. the place, at the time biex ninduna. Miraklu ġiviri. Bela, ġenwinament li miraklu 100% 100% 100% fil-mija, dan n-du najt, jina mordi l-plenni għabba ħara. Dix xaħġu ħara, n bija, jomaj ġo open space ta' torri ġifiri, u tħalt nara, sibta for sanctioning, 1st July, ma l-ammur emmek. Ok, f-mort emmek, il-daw. Red-handed. Għax kikum 10 minutes wara, konna hirġi, u Ma konċen konnaf. kien jarawni jem.

Meta kien ju jinżilbandi għajt li ġej rebhu, eh? Fight nżomm it-tradizzjoni. Mod pojetu. Uq-gżira tal-mosta fara kien inġiebu. Ej ja gżirja u l-mostin konna tqat li għat inġiebu. Eh le, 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 konna kienu hemm ftit tensjoni, ma nbagħad eventwalment le sirna kważi dejjem flimkien. M'ek-ġenerazzjonijiet ta'wara i Eh. Min-malta kollha l-edewwa huma tal-gzira. Ġidaw ma kellhomx tajz, ma tiegħek, ma tiegħek. Eh, ġenerazzjoni ta' wara jiena l-gżirjani u l-mostini ġifieri kienu gwerra. Gwerra bejnietom. Ħafna vija din. Għaliex dik. Ma nafx, imma aħna jiena kelli ħafna ħbieb mill-gżira. Fil-fatt kwa nakunu ħafna dak il-band li għed. U mbagħad isni importajthom lejl band li tagħna u kien. Ħafna festini interessanti ħafna. Ħafna kont Aħna ħafna għodha morra ta' jieb, tal-ġen. Mela, u kolla fuq tagħhom palek. Mela, il. Għabel ma ġejta u kont jiet fuq, fuq il-mobile, son kont kellem il-Isabel, um ġampu il-Safija. Dikija uħra l-spieċta, tipo nifem li t-istatib zamm istrutturi tal-partijiet blu imma meta om li tilfet il-bina. Għina mort id-daranda, mort id-daranda, xnajlek il-verita. Kien hemm ma maxina nati kasom kolla l-komment, un wieġeb, maxin marret il-ħat jajt li da ma weġibnix għax għandu xjaħbi. Dik id ħafna jien. U kumment. Fuq il-medja soċjali jent id duri il kumment u t-weġibom? Tijaj, jgħakolla. Ma' fimni, kolla ħafna prosit proset, Namel komment ġenerali. Grazzi tal. Ma bat ikkun hemm komment partikolari, kien hemm xi ħadd, kitibli. Nuh pjaċir kif qed tagħmel effert għall-familja ta' Pellin. Tajjeb biex tgħin biex naġġin barra tinsiex il ġisima. Għatta nixtieq inta magħha. Tibtilha fil-kumment, battilha private u mbagħad tilha għandek għat li raġel jafu. Qed tagħmel għamel pjaċir, ġibli n-number tagħha nċempilla. U ċempiltilha u mort. Ġifri għamel s'atej tgħid sa tejgħu nofs. U ħadd pjaċir ħafna nkellimha, kellim ta' kif nafjina xi ngħaddejt ukoll. Allura nafx x'għandi ngħidilha, taf kif?

ma l-inti jom li l-om li xorta jkunu għati segwu. Għalla volja naf mux edha mi għaj fizikli, pero min ġewa nħos li għanet mi għaj, li għanet mi Manuel Island, per eżempju, tant dib Manuel Island, immaġina jena, bieċa ġur dinet mal l fantu. Għaj minn kif ġew l-affarijiet daw juġu favorija xorta ġifiri. Nemmen li kienem lajnuna minn enfu biex niftiemu u di tal pompa ktar u ktar u għax Eżat temmek, ġi nemmen, eħe, li ommi miħaj. U l-Izabel li l-għu għal-messagġ tijak? L-Izabel, familja ta' Pelin, l-istess messagġ, u għajmin, għajna, konċar, mux ħajġi l-għura, mux ħatġi l-għura Pelin, straight and play. Pero, għattilom li t-edha maħku, għakattil għal-orti l-għum u kolla, d-daw d-tipki li ratil dak, b'dik l-indifferenza tal Oh, kallim tab il-mot, u la, ġifiri ma l-ewel. Dak il-ħi fil-fattati li l-ingrafata. Bixna l il-parti ta' ġampol, Paul, nittama, nittama li għedin il-membri parlamentari għedin f-moment storiku, għedin f-dilema storika fej jintom x-set għom li tilfet li l l-aktar mot ikraħ u adjus tamlux tal-laba minna. Tamlux tal-laba minna. Hudu paċenzja. Apoġġaw. Għazmija kienu kollu. Għazmija Eh, mela. Bro. Parti oħra mid dissonanza ta' dell-istoria kolla. Ija li il li l-gvern waqqaf li aġenzija li inatat 700 miljon mil-fondi pubbliċi ta' maħawx mis sema għalla, biex ikon iktar green spaces, speċa fl-spazji urbani ta' għana. Jena li din l aġenzija ħatkun kważi terġa għablek ta' jt, speċa l pompa man daqqa t Però Pero, u minn kelli għahna biex nalek l-istoria kolla ġvirina l-Steve Bellul li huwa CEO jiġi dak ta', -ta, -ta proġeni. Um, Batni l-email, provajna anke l biex jiġi għawek, għaxin xtaqt nkunnaf, biex xtaqt il-pozizjoni għaw xini. Um, pero, again, iktar silenzio. u. Kellna risposta sissa, at the time of publishing? <laughs> Le, zero. Um, Kem tara dissonanti speċa għal-fat li jetnuf u 700 miljon naħa biex naħa l-postijiet u fl-istess ħin? L-ewel nejn dik l-ideja ta' 700 miljon kien għed tijaj. B'sewa, b'sewa. Mux inkonċer malta t-insix. Għivin waqfuni fa' wessu li għadda. Essa. elezzjoni, rridu l-parir t-għaj fuq il-manifest elettorali fejtu għall-ambjent. Għattu l-om bħala budget, rridu natu sinjalem barra mux toroq naf f'dal pajis. Mm -hmm. Għalek kamlu għab l-istess li kienem. Mm -hmm. Tajjeb, -yep, kienet id-dajati. Bix <gainic> tkun ekvivalenti. Issa, biex n-neħu l-karotzi, mux namlu skrepi fi u dal-affarijiet, daw kollha merijiet li ma jwaslu kim kien. L-rridu nibdew naħbu minn postijiet u tembelli xja toroq. U għemmek n-nies jibdew jirrealizzaw. X-differenza, il-toroq ta' għana minna l-karotzi parkjati, dal pajis ġi kar park sħiħ. Mm -hmm. Fiqet noqot bħalissa, laqas ħazim ma s-sebta parkja bil-lejl, għasab għara tajjeb. -yep. <gainic> Ħax l-ammonti tal-karozzi qed jiżdiedu b'mod eżaġerat, dal-pajjiż ma jiflaħx iktar karozzi. Ma nistax nifhem jiena kif ħadd tajjeb mhux qed jifhimadhi. Ġifri qed tiġri quddimajnej mhux għajnejna mhux xi ħaġa li mhux qed tara xi problema fil-finanzi li mhux qed taradi qed tiġri dal-pajjiż ma jiflaħx iżjed karozzi. Apparti polluxin aħna nagħmlu testiet immaq li ġirafej Mru darġ'an hemm. Ir-riżultati tal biżżà biex intik eżempju għall nisif muna, il-limit tal-li huwa kun forti ma ma kiet 120. Madonna. biex t-komplita għaxa, peress li għahna. Etin komplu. U xibta poljuġenet najdu ja karbon dioxide. No, of course, u għazos li għorrax minn da tal-karotzi. Peress li għana etin ullu, il-poljuġen jieb għalek iktar em. Eġifiri, mux jon, għaz il-poljuġen jgħat jizdit. Għax ma jitċaq, lax. U għan bejn il-bini. Kenjen effet. Għiret nżidu l-ammont ta', ta... ta... ta, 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 ta karotzi.

U povri nis li uqodu f'dak l-inħawi. Ġifir testiet li barra bisse. Għetnamlu ġew bittuq ma u l-livelli u l-jien immens xorta. Ġifir in nis ġodjarom daw. Għat balla polli u xinu għol. U ma għat jaxsef fija U għem rridu indirizzaw. Mux għat open space u tħalli kollu xadda xorta ma jiswa ġej. U dak l-rwol importanti tal-konsilli li għamlu master plan għal kull lokalita. Jena kont istuġġerajta fi żmien meta kont ambjent Malta li sir master plan u naħdmu mal kunsilli ħafna nistajbin li kapaċi għamlu. Mizzajt master plan li mxorta ta' master plan. Master plan ambientali, u għajmen bħalma kienu għajamlu Sanġiljan, għal-għal-għal nemmen jintal jandu jsir master plan fuq pajis kollu, jiftemu l-ġiċna tal-kamra li tamel pjano l-xin sena. Mux issa bħal-issam il xidarba kamra nazjonisti, domma joġobom il-bidu, u dejjem ċirku vizzjus, u dem nerġun, biex nerġun nġu fl-istess post kull darba, inti t kollok pjan, tajjeb, Singapore ek jamlu, jiftemu, jamlu pjan għal 25 sena. Għattefem, biex inti taffaj, t-tasal, ma jaffaj jaslu. Allura, ma għat fuq ħafna policies li waslu għal ħafna rizultati li huma taħsara severa

Mentri Malta jinkollu timra nkolo ġin s-sejrin għat-tabib, ġifda għumma realtajietu li għat-jieġu n-nisu. n li mart pulmonarju kem ħajbati għafna. Respiratorju, għafna, u ċertu dejta ġibni għom ġifjeri u maħlarmanti u għajmin. U għaxħaġa, ovvijati. Pero fil qafas ta' daw il polisi kolla, biex għax fuq ħafna għax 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 fil-magna għax għax għal dawn il-rezultati da' stant mux tiqa. Nuqqas ta' pianar. Unti pjan xinu? Pjan, ta' fejja illu, ta' fejt tasal għallura tara, il-perkors xandu jku. Ma ta' ma tkunx ta' fejt il-tasal? il-perkors. Stessa ta' għamlu. Firefighting approach, u ma t-stax ta' ma pa' jistax meċċi pa' jis, għas kumpanija po' għara pajis jis pjan, u da' jiftemu l naħat għaxina jajdu l-ek, jek n ġaġa kontra l-karotzi, ħanit il-full voti. Bek jaddi ġadu għalġi xnaħat. Eku. Għaj taf kif, eċa ħaġa tajba li għandas siru, jina nifem il-poplu li rrit il-karotza wara l-bie pux nafjen. Pero, jek u outside the box, għaj jenduna, nil il-pajiz, ġi jikraħu. Korrok na karotzi, parkjati. Allora biex inkompli bdejt najt l-ewel. 700 million li inkludu daw, mux għal-open spaces, għax biex kikujan f'om open spaces, għan u l bini kollu, u għamlu kollu green space. Dak il-flus kolla li, li għamlu underground car parks biex nibdaw n-nillimin. L-idea kienet, s ma nafx, ma l-idea ti kienet, li għamlu underground car park stajjeb u jibdaw n-eħħol mit-toro. Em, għax jitsa għan open space, u biex tasal għalieħ, t-tissogra ħajtek taqsam ċertu toro, ma xorta bla sens. Fimt? Għabbi t-tamela faċli. tamela biex t-tasal l open space. Ekkon għem mod faċli kif tasal Per esempio, għzira għanna għal-fran Biex t-tasal għalliħ. t t sogra għajtek u. U metu n-nisem u. l-spizjara, mskina, Nusallem il-ġenitori taħħa. Pero biex lura l-ura għal-kastija kun fakkarkom il-petizjoni Gardens. għazira gardens.com. Għazira gardens.com. Għazira fil- Uh, fil-kommenti. Um, biex unħeġ għal kastijak um, Kien hemm taħdidiet ma, ma' Project Green biex jappoġġawk? Għara, u um, maħarġu dik l-skema tal-konsilli applikajna kelli Project List. daw ridu ċerti għaffariet fġimma tajot li ta l-impossibli li ġibu. Ma kelli Project List li konna ħanamluħ ma' Project Taliju u tajtom li l U s-surellu għax kinem ġiġ dokumenti nisajna

I tiġi minnu, u mal ministeru u minn u mux u ma biz, naħseb, għax, mux għan waħlu fil-Ministeru tal-Ambjent, u għem parlament sħiħu. Taħseb li jem, li jem, li ħatiħor li, spiex għandu forse ferrimi tijaw jow il-gżira, jow għandu jow bħala distret, jow ferrimi tijaw l-ambjent, li għandu jena għatmijak. Li forsi tista' t-istednu biex jena għatmijak flajta tijak. Għatnejġu f-pajs liberi. Ġvida kullħat kien liberu jgħajd l-isma. Għandek raġun jina għana podġa. Kien jemme membru parlamentari europew. nistan semmi Helix okay. li appoġġjani ġviri. U kien jemme u koll li appoġġjani. Memxie ħamsa u sitta. Tajjeb. Kullħat liberu. Ma kullħat forsi jibżan baħt l m biex ċaqla n għandek jow bizaj jow inċentif. Għax il poplu l-poplu sfortunatament, għakken għu iħed. R-għanni t Għalli darbohra, kubaj tal-pompa d-daħħalx il-partijt. U bħadaj rabja, dħagġi firri, mux għaddi ċajta, dħagġi firri. Dawċi bħadġi firri, għajġi firri. Għajġi Għaj nispiega għalek, għalli tritt tifem menu Għaj nispiega għalli ma nispiega għalli xej, li tritt. Bix t-tdaħħal il-partijt. Għaj minn di daħlu nifija u ma fl-axar min l-axar mux jintħal t-fija. Xħasra u dal-partijġanizmu. Għadeg da' u dal-partijġanizmu kisser pajis. Kissru pajis il-partijġanizmu. Xħin ti għandek, ġiġ Jafu li għandhom ammontanis li Pero għatijċkien daħk il-nomro. Għatijċkien, maħmuġ bizzajietu. Naħseb jena, jallajkum bizzajietu, bizzajietu, li maħnaxsepp xli bizzajietu. Għatfadal ħafna. Għatfadal ħafna. Pero għabdet, ħafna nisġenwini, għem ħafna nisġenwini, xirin għajt kummenti, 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 għajt li Anke li kummenti, li għajt naħdem u noqod bikwieti. Ma le, ma l-poplu. F'dani, rrit namel xoq li sewa. U dejja ma meltu, kelli kalli appoċan kita kuxkiri, per eżempju, appoġjani, jafu. Kuxkiri? Manuel kuxkiri. Jaf. Dak jafni, jafni, u ġifiri anki ta' Manuel Island kien għalli proset, għalli għatma stennajni għamil nek bieċu dik. dik. U għanka fuq il-bombajti appoġjak, mija fil-mija, mela. Jena sepp inti ta' ta' tip ta' soċjalizmu li n saċċana ħafna liħ. Mela, isma, apparentament għandna ħafna mistoqsijiet li ġiljan, jem ħafna mistoqsijiet għalik, pero għabel ma għaddu għal dawl mistoqsijiet, għan għaddu għal mistaċi sekonda ma. Browns. know your food. Book your food intolerance and allergy test, Browns. Xintajl, all right? Ma, l-law għal-mistoqsija ġeja menant, għanon, dimmi fuq il-mifijġit? Mi fuq il-Patreon? Massaggi fuq il-mobile. Massaggi fuq il-mobile? Fuq il-WhatsApp, eh, fuq il-chat? All right. Ma, għax għal min ma għal min ma meta għanti Patreon fl-iskaluna ta' Champions jew il-leġendi, mċet li għadvi firi u għadda l-iktar ċet għalili ta' Malta. U da jistaxi, has Miriam Dalli express herself on the case, given that she's responsible for energy, I would assume fuel too, and green spaces? Jek kħalmiċ mi għaj fuq il-pompa, ġifir, msa'

tal-poplu u leħ, laħħaġa il-wirt storiku li sta jinstab underground. Jekk ħajsir xitħaffir, kif behsibek li t-izgura li ma jispicċax infarrak, grazzi and keep it up. Mela, fuq Manuel Island, ovjament, jena premura li l-affari storiċi jibqaw intatti, tajjeb, fil-fat, Għax inti ma tibda tħaffer bla s-sib ċerti affarijiet, all right, tunnels u l-affarijiet, għax nafax ċerti referi, jem ħafna tunnels, jemmek ma n-għemma xie kħax mort inti. Il-ġifiri. Il-ġifiri daqs kemmen fuq, jem ħafna iktar taħt, ġifiri, bellezza, jem tunnels, ġifiri minn fortizza l-azzaret, minn taħt, bellezza, jem ġifiri, kien jgħamlu affarijiet bis-sens ta' għazzaret. ħafna. U dok għajb għawa ċessibli? Ejf, ejf, ejf. Bissan naraw kif, kif, as we go along, ma jina rridom għal-publiku, ġifiri dak l-ideja, ġifiri jena l-premura tijaj kienet li l-affarijiet storiċi jibqaw tal-poplu u liż fil-fat il-fortizza rridu jagħmlu botik hotel. Tulhom no way, yeah? I'm not gonna accept this. Fimt? l-affarijiet storiċi. Xi meta when you put your foot down. Nħasdu, għax ma'x Niftakar kellna presentation l-ewwel waħda tal-proġett sa jagħmlu ma jagħmlux kien hemm ta' Foster and Partners. Isu ċenisek, nice man kien.

u kien il modell ta' Manuel 3D jekk taf kif jagħmlu daw u z sabieħ, bat kien tal-gżira. Etlu, find for me an open space here. I there isn't in it. that's why for me this <laughs> is important. That love we lose here. I might as well pack my, pack my things and leave. there is nothing left. Etlu, love don't have access to the fort. It the, nicest, the most beautiful fort in Malta. Ver Man, fort Emanuel Manuel. Yeah, the fort. Yeah, l- Daq xejbajż l-isbaħ forti li għġu Malta Għaxija hija kwadra, għandek piazza għandek il-backdrop il-belt bellezza lisbah: l lija l-isbaħ. U naħseb għal ħafna nis l-isbaħ. forse minn ma għax ma Pjazza Il-pjazza għeta'ħħana il-pjazza ta' mill-events bihu. bellezza dik. Qatt ma kont se Li tkun bod ikħod in noqogħdu ħarsolja minn barrana ma Fimt? jdiviri u ma jridi jsem ta huwa li ossa ta jammlu setaw biex iżommu ċertu, ċertu, rapport ta mal-kunsill eleġew li ma li ma serġi l-boutique as-goll le ma wa fil fatt da part mill l-guardianship agreement ahna guardianship agreement għal kemm nieħu l-fondazzjoni ta li sar agreement bejn fondazzjoni u Manuel Island, tajjeb, biex daw l li l-użu tal-fortizza, li semma l ċessi tal-pubbliku, l-swimming zones per eżempju, dak ma jkun mit-tifes għat, dawk id-drittijiet, miktubim fjek mux għedin ċari fil-kontrat, għamenna jħor fil-kontrat tal-gvern biex niftehem u gvern maħħom. ikunu ċarif dal-kontrat. Għalli kif ta' ma' da' l-poplu għaj dak li Fimt, u dak dak u għal-importanti. Prozess. U jina Kombinazzjoni għandi t għaj, fissat fuq il-histri tal-familja fil-fatħa joħorġu kodba fuq il-buznannu, il-buzbuznannu t-għaj. U għandi għantenat, kien juqot f'dik id-dar, ta' marsa xlok, entu sejr marsa xlok, memx dar jajdu dar il-ħares. Da' Dik, dik kienet tal-bat kienet wirti tal-buzbuznannu t-għaj dik, bat kienet imbijat, ġo k kien joqot professur Pizani u dak kellu kollezzjoni tal-muniti tal-kavalleri illu tiswa miljoni kbar. Dan biex ma titkissirx dil-kollezzjoni għamel donation l-istat. Dak sabiħ. Ekku s-sabiħ, għam ħafna, ta' mux daw biskallu. Dejem kontu prol poplu ġifiri. Ħafna, u ġifiri għanki n-nannu ti mux n-nannu, il-buzbuz nannu Lorenzo Manxie, kien tabib tal ajnej u t-tifelti kol. Kienu taw, ġifir, daw, kienu jgħamlu l-operazzjoniet tal-oftalmistax kienu tal-ajni, bċej l-nis. Il-ħamrun, il-ħamrun, fem il-headquarters tal-lejber, ftitlaw memx biblu, dejem maluq,

kif ta' kienet era differenti, anki l-politiċi kienu differenti dak iż-żmien. Kien hemm ċertu mħabba lejn l pajjiż Lillum, sfortunatament, mhux bil-paroli, jiena niżen il-fatti mhux il-paroli, xil il-paroli tgħid li trid. Fimt, il-fatti. bil-fatti tal-affarijiet. li hemmhekk jien nara li hemm problema wisq kbira f'din ideali idea il-politiċi speċa jħorġu għan barra u jgħajdu dak li l-publiku jishti jisma. Pero għan bat fl-sfond. Għad il-protazzjoni ma' jħiġti t-testif id-dinja kolla. B'la dubi, b'la dubi, b'la dubi. L-nis, n-tuħom xirdu jisima għan bat fattina namlu għamaħna. Ina bħala bniedem, il-sodisfazzjon tal-bniedem, tajjeb jgħab ma' ta' jgħamil daw l-affarijiet. Il-sodisfazzjon ti għaj, per eżempju, u għatta fuq intervju uħra.

Kun qed tagħmilhom differenza kbira. Dak is-sodisfazzjon? Dak sodisfazzjon? Mela li nimla l-bank account u ħadd ma jkun jista' jidħol. Fimt. Il-kuntat umana il-kuntat umana importanti għalik. Bnidem li s-soċjal u fin-natura tijak. Għafna, jina mit-sagri ta' biex mort ma' l-Labor Party, biex mi n-nis li jina kienet fri ride u jifam li tijak u l il-fat <simit> li mort ma' l-Labor sagri l enormi ju. Nġbun għin iċfax li għalija, għalija ma' jina ta' principju jina I don't get carried away u najtum għalaxin nannu kienek ma' l-eċ namel bħalu, jina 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 id-deċidi dajem, ndu kon zaħir laffar jittija, id id tom jien. Ommi mi, mi ta' kontad mal ġviri, tom mizallum, deċizjoni jittija, id ħattom għamil zballi mela, le, għalija. li u f-relazzjoniet u dal-affarijiet, deċizjoni zina, xe xe ta' barra minna u ta' ġifiri, ma' zbalji kol U fil-politika? Na forsi f'dajt ċerti nis li ma' kellix nafdom, da' li semmejt l-ek u għet minnom. Mena. Eġvriġ sa' reċentament kera k'il-fiduġa li jahda b'njeden. Da' jahda l-konsil, k'il jahda ma' ma' jfessirx. Ma' Ma'

Muzumeċi competition ma muzumeċi biz. Mario Sajus uh, jistaxi, why do they want the fuel station on the side of the garden instead uh, of the other side of the bridge? Is it to accommodate boats fueling directly from uh, the sea as they're doing now? P.S. with fuel dripping straight into the sea, the marina and the garden. Għanibda bil-posta, xina kelli ħafna opinjoni ti għaj, il-pompa, la fej edha mandatku, la ġolġnin, u la asmu fuq il-frant. Pero f'dak il-punt, mbgħat, inti ħatkun il-gvern għet jgħajt, isma, dik il-pompa ħekon għet għu għaminem minnħabba li l-għu tri Pero bħala propietarju privat tal-pompa, xejn għandi xi drittijiet għandi. Bastenna da xej. Di tal-gvern. Eġviri titlaq mux Iċċħat il-forxor għat ma tista tkun tal-privat. Sekk għam xaħat ir-naxxilu iċtri għaman għanċħat ma nafxin. Ma li ġiru maħna minnem ġej kollox, minnem bdiet iġifiri għat titkajjel l-ikbar mewġa sa fajta sal. Flantik, sallum edha 5 meters. Iġifiri 5 meters, misċħat il-ġewa ma tista tkun taħat privatament. Tista għvernet jalħat tiħor li xorta mux suppost, però jiġru. Għetija konċesjoni imma. Konċesjoni, ma tibqa dejjem dik art publika, id-dawra kolla ta' Malta. Ma' u dik l-ġirida li kelli, jenu. Ġviri da' għatma setaw jgħal u laċċess għal-forshor. Għax il forxor ma tista' għatkun taħħu. U għadrit, għadrit fundamentali ta' n-nis, ġviri da' għagrosant. L-għal-motsa ġirida. L-għal-motsa ġirida. l għal L-għal-motsa ġirida. l għal Mija Però l Ma je kif Ah jien. Mela, la kif nineve maien. Ma la, jekk set tensanini, l-ħsara problema kif kif rezolvija post jekk vera irreddojt post, ek adattat. Em per esempio, fai vigine f'moħi, taħt is-sowru, tfawwemek ma idej alatu, taħt is fej. Il belt fej ammodd ta' is-soldati, eh, Dik il kon kos kbira. Mhm. Ma fej. Ah, facjata sa Eh, ok, all right, all right, il-sanaffi. All right, orientated way. All right, jitfawħem? Jitfawħem. Faj, jitfawħf post. L-inqas li għamil, effe, għaw, effettu. Effettu negati. Ej, mill-environmental impact assessment li għamil tu? Metta jkollok, metta jkollok petrol station fl-inħawi? Il-level tal-benzin jola fl-aria, m-għonġenerali? ma maġinti, aħna, l-iktar irjeħ ġifiri, direzzjoni tarriħ, riħ iktar jiprevali, minn nord, nort nord east Jieġi, eżat, ġolġnin. Issa kif inu l-lum, diġa mux tajjeb, għax testita minn jom fejqet l-lum. Son batuma daw l-esperti tal università li għamlu da' testit, ovvjament jamlu extrapolation biex jaraw meta jieġi iktar viċin l effett sajkun. Ma l-effettu għacħar, ġifiri, il-rapport, ħajkun ħafna, ġifiri, tkun għed t-riskja li jimurdu l-għak t-falt għodhom. Għajmin għal xnambu għad jimma. Biex b'nidem. Jituħ, jo jituħ barġ, fil-bahar, jo jibbieħ il-petrol xorta fuq dajsa u whatever, ma nafxaw l-lum. Għaliex għandek tarra ġnien imma. Dik marriċi, jino jina mandiġ kxaj kontriħ personali da. Għajmin jgħala li jgħala li jgħala li jgħala li jgħala li dik. li Dak il-prinċipju tiegħi taj di soċalisti għamentiċ, dak il-prinċipju tijaj, il businessman jaqla l-flus, pero mux għad-detriment ta' zzajr. Uh, Dik şey. ma' naċċa ta' xaqat. Ġudan, ġnienu għat ta' zzajr, mux kullħat għandu l-bot, u mux kullħat għandu għal-marelli l-puri id dar ta' jiepaw minn għandu l-ġnien fej għodom it-tfal, għalix għandu jgħodom ġopost pompa maġemba. Għalix. Il-problema għalli mux sejmurru n-nis. Ija ma' xfadan l-om, il-gżira ma' fadal xej. Ma' il-gżira ma' jem xej. Jek neħħinna dak il-ġnien, ma' jibqa xejn. Iżda kħi ġnina jem proġet sħiħ, ġiviri, u jħiġi l-għed mill-izbaħ ġonna l-għu ġamalta, ta' mux ċajta. Jem proġet sħiħ ġiviri jem. Naka ah, għaz għor, mux pjan jem kollox l-est, biex nibda. Ma minħabba di li tal petrol station l-lens, ma jħidu xut il go għed, biex naplika mal planning għallin komplu miexie. Ġiviri, għara xħet iċaħdu għom l-nis daw. Minħabba da. Which is not fair, u għajmin għal-nis. Il-verita jien għandet fall, jien għandet fall, Nasa, li kolli nazel, zgur musan uħadhom fiġnin bil-pompa ta' petrol mal-patata. Jifiri, um, anka, anka biex mur l-għura naqra l-ideja ta' Project Green li minna li għu għadha mill missjoni hija li kunem spazju publiku miftuħ. 10 il il bot Edija ti għaj u kol kienet. <laughs> u <-kol>? U <laughs> jiena okay. no, tom, l-amu. Right, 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 right. Mata kizmin kontadni fħat il-palm. Xkin waft minn min emmek? Ma wafx, ma wafuni. U tasab li marbuta mal-fat li jinten a ksur il-sorm? Muxek. Kompliko un ksur il-sorm, jek jieġba. Iġviri kienem, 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 kastik, għatnajdu, iġviri u għanqra ta' kastik le da' li. Kien kastik u jnajdu l-verita' fil-pozizjoni li kont U li għadni, għajmin, l-sejt il kurs tal-liġi, xna fina, situazzjoni da' xe antipatka, għafni, fawissu, s sal-laptu. Profaw jammu pressjoni, sal-laptu, għazgur, u batejtu, dal-erba xur. Ma' xe ti paga vera tajba ta' sempu. U maħla Paga ta' da' u. Ma' jenna fim, ma' namelix għal-flus, għajmin, għal-flus. Ma' ta' għal-ħesilu, ma' l-ħepa, u di, għan rritnit il-pagi tal-politiċi huma tad daħ Da ma s prim-ministru b-70-70 kem għandu, un għandek b or whatever, dawk il-pagi, xsens ta' għamil, ma l-għandek siħu tal-pajis, dik il paga un għandek ta' aġenzija jkollu darb li ta' daqsu. Bla sensu, għajmin hemm għem xaġa għazina. Ġiri, jena nemmen, il-politiċi rdu jitħalsu pannis. Konet l-ewel, Prim-ministru ta' Singapur għandu 1.4 miljon fis sena Għandek fascinazzjoni bi għom daw. Għax jgħamlu l-affajt, bis-sens, għom bat jgħajdu l-ek ħanajd l-ekogġet, fuq l-enforcement per eżempju. Tkellem għamlu t-tkellem, għara, lewa ħagġa li għajdu, għajdu għax Singapur jgħajdu għax t-tfa ċowing għam mal-art, jgħajdu għax t-tfa Allora enti min arma trit abel mut mur Singapur shit khos tajta wakert nod nies bela ma nistax mal dik ma nistashna mal l'oħra tajjeb. U emmek, daw xadu reputazzjoni ta' pajis disciplinati. Ġviri, tista' asqat ma' mort, asqat ma' rajċejn, tif maħħok diġa għandek li, jek t-murem t-timxi ma' leġijiet Malta ħadna reputazzjoni, bil ma' Li għal-mare li murem ħerba, mura, mura, feċem, kem tifla kullħat, jgħaf feċ kompli, jgħaf feċ maħħom. Veru, dik il-reputazzjoni etnietu. Ekku. darba ta' fxalli. Ġi kellimni l-Kunsil, u bdejni t-kellim fuq dal-affarijiet. Għalli darba għetin kien bil-motor. Għalli nara karozza, ċirkewa, eh, kien xi parti, nara karozza, eh, karozza de de ya, al -um, da u karozza l-polizija deja Dal-marelli għaw minna għabat kaxa tal-pizza, pum, ta' faħħaġit fuq il-karozza l-polizija, dal-karozza l-polizija, ba' għasajjer, ta' waqqafu kelmu, u -ke da' bil-motor waraħ. Ovvijament, waqqafu għallu għatar jidduj. U -l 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 -er <laughs> da' xaqqata. da' ta' ġol karozza, għallu għer tobdet il għan duwa ta' Għallu ġdu Dik reputazzjoni t-nieħ, E Ifa, fil-dinja tal-biznis gura għanna dawk reputazzjoni, ma t l affarit pal l tal-Stewart, l-ister tal-Pelato, spiex daw il-Vitals daw ġew Malta għax jaqfu spiex tal Un-baħt fuq li dak un-baħt t-tġi riflessa, baħt fil-saffi kolla tal-soċieta, fej kolla t li għawek, għawek free for all l istorja ta' Singapore t-interessan, t-interessan ħafna, dan u pajjiż li għandu jider li 5 miljon ruħi. 5 miljon. 10 darbiet il-popolazzjoni ta' Malta, il-land mass s'kull mi id-dopju ta' da' 10 minnis, 10 iktar minna, imma l-land mass fiha ma' fija id-dopju ta' għana. Pero d-disciplina li jem. Da' għandhom, wahda l aqwa transport systems ta' d-dinja, l mill-aqwa road systems ta' dinja il-pajis nadif tazza. Edni qabel. Da' għandhom il-lak kellom benevolent dictator. Eħe, ma biex benevolent dictator, mux fuq. Eħe, eħe, ma daw dik il li kellom, għalek għandhom pajis organizzata, xie pjanaw. Jina nsegwi ħafna anki fuq l-ambient, fuq xie għamlu. Jipjanaw, long term. Ma tistax te short term, għax ma tasal għad f'pajis. Daw jippjanaw 25 years, plen. Ujib xo miħaw, għalli jafu ma te pjanax, ma tista tasal, ma Bejs me kull ħatt tella bladdo ċajmi ma nafux fej sa naslu. Jena ħseb element fundamentali importanti u kull f u għalli li fil kostituzzjoni fitxa wahda ġulin forsi għetnajt t-imbos minnħalli jemma ma' jedderdix li fil kostituzzjoni għandhom il-meritokrazija. Li l-meritokrazija huwa prinċipju fundamentali tal kostituzjoni Li għaw Malta hija evidenti li ja' propju l-kontra. Jek tista' ssiba wahda, tista' siba wahda u fl-istess jien ittella l-mistoqsijiet li li Għandek għandeg dik il fakultaj u għal ma man sibi. Ġoċi kluna, Ġoċi, ħabibtija Ġoċi, xminek Ġoċi, kemm il-manalak. grazzja tal mentali tal-għal-għal-għal-għal. Konrad, kont sibt l-istess support fil-kasta Manuela il-lenda' s sibt il u l-Kasta Manuel Island meta kien? Mela, Kasta Manuel kien settembru 2016, kon dejta l-istoria. Dak żmien iva s support Dak iż-żmien zman... il-Prim-ministru dak żmien kien appoġġjani u l qasrit Asri li kontet nagħmel hawn kien qed xħeli fil verita Kien ċempilli, batalija, mortin Kelmu għalli bellaħt il-kulħadd u kien appoġġjani bl-akbar mod u bad kien bad ministru x u ħareġ mix komplejt jien.

Meta t-kontrasta la farid kolla l-ohrajn li nismaw fuq muskat, fil-relazzjoni. Kellimni għakonna fl-axħar podcast. Biex ta' ma' naqbiex ma' kull ma' għamel, ovvijament, ma' naqbiex, pero mi għaj, dejjem kien raġel fuq l dejjem, ġifir għatma kien hemm episodju li għalli li għani għacċajt u tradini għat. li kellu elementi tal lider tajbin, kien jara nis għifir li li fdani, sojma sajċi fottiħ, big time, bħal dak. Ma meta tajt element ta' leader ta' li kien kapaċi jena ħana kien għal-konsil per tiġi il-konsil, ħana jieġu l-era ta' biex jaraw xaħna namlu. Kien għan bnidem naf l-intelligentissimu l-konsil, msallim l-u fejbien, bnidem bravissimu, tajjeb. U kot narah muħli, fuq ċerti affarijiet, vera bravo fihom, jom, kien uqti la bil-permess u bċar raffajt li kien jgħamil. Kon najdlu muħli nti għaw, kon naf. Kon najdlu xitħob ta' għamil L-ambjent interessani, għaf naf li interessa kentu u li għan namlu xaħġa fuq mela. U l proġetti tal-jow tal marellin kollu jisifru daw, għanna xie erba proġetti tal-jow u dejar demanding ġifiri. Għattefe, allora, l lider li jisib jaraf finnis il-kapacitajiet tagħhom. Però pero il-kriterja tal-lider għalik hija unikament dik. Le, dik para wahda minnom. Bix tajt kollok Wahda minnom, kif taqba tajt, lider, number one, tkun jaf kollok xinu għaddej, tkun jaf kif jimmani ġannis, taf kif, tkun ċertu disċiplina man nisu kolli, ġimma s-sħalli nis jamlu li jiridu. Ma tħalli, ħat jirgbek, ħat. Na għzira, per eżempju, xem, għara xem tal-bini, ħat għat marikibni, u man id-deħ, ħat, ħat, inċempel, il-ċaħat,

Ġifiri, jina n-nitman id-dajja għat minn ħat. U dak il-sabieħ, kikum minn iġeħ kien, n-nitdajja għamlu da xol. Għamin, n ċempel il-dak, n-nibżon ċempel il-liħor. Xikost fiħ, ta' għamlu da xol, n-bata' għot t-bżam minn nis. Pero l-darba speċa għabadni għafu muskat, mistoqsija, mistoqsija skjetta. Meta t fil-bilanċ li għera ta' muskat, E, min tit li għamlet li kienet era pozitiva jew era negativa? Ha kienet pozitiva fċerti affarijiet u kienet negativa fċerti affarijiet. Mujina l-verita najtu, ġifiri, bieċa xolta defni, kienet ċaħġa li li xokki għatni blikraħu. ħafna. Naqbel maħħaf kollox, zgur li li. Ma ċertu homework li kienet ta' fil L-verita, kont U Uġi li nkuni Bix najdi la proset. Kuna tukdi fuq John Dalli fl-antik. ekkontijat najdi la proset. għamlet il-homework, faċabet affariet għajmin, jek inti politiku, titkun ekkanti bil-annisu. Titkun ekkanti bil-anki, per eżempju, ġinni ċaħġa f-muxi, l accounts Għana l-konsilli, rridna għodnamlu l-payment approval sheet, n nuru l-pagamenti, l-pagamenti tal-gvern. Għalix il-poplu għandu xikun jafu. Kiku jien kollox trasparenti namel, kuna website il-fina government finances u taħra kollox. Il-pagamenti il-minet jitħallas minħal kontratti għalix li. Jina li għal-live ledger għandu jizir. Real-time ledger li tara mela ħareċ dal-pagament. Pup, kolla ma l website tkun ta' Il-ministeru fejmu rru l-flows kollox għalix li. Meda mux ta' fondi publiċi, nis għandhom ikunu kollom dritt jaraw Per eżempju, dital vitals, tajjeb, probabbilment kikun nismarru jaraw u jaraw dal-pagament terġi, taċi xħallastu għom. Innis, ma jek man konux nafu l-minnet għalsu. Tajjeb, ma laħna n-publikaw, għan n-publikaw l-minuti, n il l-daw, l-payment approval sheet, bil-fors. biċċa konsi l-forsi l-pagamenti ta' na' jkunu ġuċa li joħroċ il-gvern le, jibu xe kanka kollox taħek, jina darba, darba, tlabt il-kontrat ta' xanga Electric, jiswet għal tal Juventus, is għabjat, is għabjat, jiswet xej, xej ma Daw, Da, għandom, jina ma nistax nifem għaddita. vera ta' xta' u kol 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 di. kol kol Mela, għandek eh, iktar mistoqsijiet hemm ħafna isu. Eh, mela. Għan eh, Abdillat ab, Abdalla, sorry. Eh, Tajt, thank you, thanks, Sir Konrad. And, Anton, ġibsum xiberras li għet jgħamil bisu reklam zaħir. Kellu bżon kull politiku bħal dan il-senku, kiku Malta, ħafna ħjar, eżat, nerġan tenni, eh, u eżempju ċar li mumiex kolla l-istess. Lino, papjajt kellu bżon kien ke ftit aktar nis iħobbuk bronis, eh? aktar nis bħalek li jifqu għasewa u mux addiktat, addiktat, diktat kelma sabi addiktat, diktat n-zidu għamal l-sekutijaj, diktat, eh, -diktat tal-partijt eh, ikun li jem partijt ikun. El Bonello għad-sopardi, well, well done Conrad, I support you, dik edha palissa, Lizlo Venja, mux, el, joċi yep. ah, Joe Reġa, għalla riskossa, bravo Konrad, jekk jessir protesta nispera l maġġoranza stannis jattendu u mux jibżaw, mux billi ti firma petition, imma tibżaturi wicċek, ba tibżaturi wicċek, jien mhux mux mil-gżira, imma warajk all the way. Nalla, bilna fuq Patrick Sacco, people that elect corrupt politicians are not victims but accomplices. George Orwell, smart man. Kien jaf xajda George, għom. George Orwell. Għandu għesaj vera tajba Road to Wigan li għak kritik ta' meta soċjalizmu soċalizmu jmur għal-sormu. U naħseb il-kolok ċan saqra. Isawu xallugi, għu soċjalist. Pero di di road to Wigan biex għajt diskrivi kif. Hemm ħafna soċjalisti li jużaw il-bixra ta', ta, ta soċjalizmu, speċa għalfi mm -hmm. għaxi ja, għawut ja, li ħafna. It's literally uh, l idioma ta' The Wolf in Sheep's Clothing. It's exactly what uh, Mar xi mar sajet nis-suspetta Marija xiberras. Uh, a man of principle. Michael Kaleja, proset kon, Konrad u għara l-bini bladdoċ li sar fil-gżira, konna pretendu għappoċ komplet f'din il-ġlieda għal-din il-pastazata li fil-ġnini sir popba, ikonna l appoġġ sħiħ minn dawk li għajdu li ridu spazi miftuħa. Xitħos ma ta' tisma tipo jinnisna' b'għatajjer podcast, t-tipo lalla, ħafna. Eddin live, bro. edin live. Ma stax ndur fuq eddin, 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 Konrad, eddin, eddin, Bonici eddin, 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 proset. Ovvjament, teħu għazbiju. I mean, jina naf muxet jett da wahdi, ma ma ta' ta' rom. Ta' mill iktar kuraċ. Jina, ma ta' manwela nwela bahta wahdi ta' Ġifiri, il-fat li kienem n-nismijaj jirbaħta, wahdi probabli ma konċ nasal. Pero bin għaj, il-kuraċ kbir ta' sur li għamil li kelli. Biex mura l-mistoqsija tal-bidu li saqsejtek li kienet fiex ċittadin, f'din taqtija fejn id-dinamika t milliet nifem mit min mit taħdida tijak, jista jsir pressjoni kolletti, fiġifiri jek t protesta, speċa u għut li ħafna li nis jattendu, jaraw xiamlu, da kienar, di għek għammitti fil-għandu l-futbol, jek id-għu fil-għandu l-bol. Jieġu, għafimni, għek jinti t-tbidla, għanajtek. Jina, kif għat l-ewel, li ktaħħa ġafax li għalija, mun nsib ġob minn 9-5, kolli pagatajban, għot id-dar, t Pero bat jek t-ċaġa t-imbidel. Jo tamela għanti. Jo għalbenu jek ma tamela ġinti. Tejn. Bix laffariet jimbidlu naf li għaw għafna nisġenwini li jimbutta per esempio, Franza protesti konti għinkellin kollu. mean, il-poplu jt irrit semma leħnu. Nkella l ma jimbidlux. U għaw għafna li għandhom jimbidlu ma l-poplu jt u ma jimbidlux. Ifim, da' fraħan mill-ħarġittija jimma rix noħloq kif ta' battaj distabilta' fil-pajzi. Ma' jek ma' t la' fajt ma' jimbidlux. Għanibqaw sejrin. Eċ-ċirku vizju, la' fajt jibqaw sejrin għallar, ovvjamentu. U jek ma' jkun ma' ma' jek ma' jek ma' jek ma' jek min jek ma' il-poter jek ma' poter memx li uħla, għar li korrompe Allora, Għadur, bżon Il-sistema ħana, il sistema politika ta' Malta, sfortunatamente, minn kif narajien, l-lum għandu jesperienza seba snin, naf kif jahdmu, naf kif taħdem il-sistema politika me lejza d-zet, għana neħxu. Sistema politika ta' pjaċiri, mux sistema politika ta' obligi, ta' jepu drittijiet, sistema ta' pjeċiri U dik tarra kollu, xum. biex ġielet, xta' taqdil-dok, taqdil-dok, taqdil li ħor, ġiblu ġobb li ħor, femt, mandu xikun ekku. Jentet ġi għalet, jek jent kapaxi, jek jentin il-program tijak, xidijat għandek. Mux għax daħħaltu jahdem l-em jowlaw. Dak għandu jkun bidritt li b'nidem jisib xol u kun trull meritokrazija jek jentet il-ġob, mux nis li mumiċ kapaxi biex jagħmlu ċertu xol. Għad tefem, ġiviri, kif sistema kifini? Jiena ma t Anke xum. Anki tajjeb biex jikkompeti jiena fl-elezzjoni fl-2011. Bata xħreġt. Uġib kważi għal-vot ma t-let ministri. Jitelaw t-nej. F-distretta għana, f-t-ten. Għalija, mor tajjeb. Għax jien lamet pjaċir il-ħat. Lawet ċej il-ħat u ġemk k-elf rruħ ta' un il-wan. Ta' hu pieċir rruħ. ċta' s Ma t jafu, ma' nafx. Ma' nafx. Powl, Powl, t-istat faqa Xiaħsbu li kiku jkollu Konrad Boris Manxie jikkandidaru l elezzjoni ġenerali il-publiku xiaħseb. Mela, din il-ġraja u koll ġabizek f'konflitt dirett u publiku mal-president tal partit Laburista li jaramu un li edha t il-battalja legali biex il-pompa min ħata l-lens biex il-pompa, il ġnin jenħata fuq u jisir dik il-tomna s-sir-pompa. mod ġenerali xtaħseb dwar fej edin Kol ħat, għandu dritt jaħdem ta' avukat. Jenda professjoni ta' avukat, well and good, taħdem ta' avukat. Pero mbaħt għandek il-prinċipi, jimmux ħanku prezentat tal-Labor Party. U jie bħatni biex nġilad il-kawza, najdu l-lehi. Bħat jakina etna advoka il-prinċipi tal-partit laborista. Un bat immur kontra l-prinċipi tal-partit laborista stess. Un eġi leġi bħal dik. I mean, ma jistax ikun ma tistax tamilom dal-affarijiet u b'rispet kollu. Id-dispieċin li l-inqalat kif inqalat il-bicċa xol. Ma jinċertu u għatitu nita li t prova t tibbuli għan iġi prezenta tal labor Party n-bicċa sindku fil orti ma tamli il kontro eżami ġavetni demonju li li jina kwietu ta' d ħamu kollu. Għabżet e li flawlaw. Għalfej. Għalfej. Għasajt li kien element ta' kondiscendenza. Għu xovja daw jippretendu li għax il presidentu jina bieċa sent kuna għamilla mill-la jekku. U najdu kompli. Fent. Pero għax. Maġara xekku. Għax li il-minuti konna f'biex ħatuħroċ jena. Għax il-minuti minn 1994 sallu xin il-relevanza ta' il-mistoqsija? Relevanza u għax tajt li għalong fin 1999. Kena jem xaħġa li ħat-i il-pompa, rilevanti fil-verita, ma naffek li d-tasal. U jinta parsi ma kux naxħan u jġeb biex tajt li ċaħġa uħra fil-fattek kamletu. Għat li t-insiċa taħġurament, ratni izni fiex kalam il-tappost Fimt? Biex tajt li dik. Għat t-la xaħt t-int. t t t-taħseb li għandi għalfejnik d-depaw jien. t ek t-taħseb li għandi għalfejnik d Dak għandek għalfejtik depint u ta' madwarek. Mina u minn orkestra l-bicċa xoħal. Mux jien? Nix dik ġinġi li ta' għaddi, naf bija u nisnajt l-għamma naf. Għem konti nikdeb. Mux għad d l biex bassirx. Ix-xilja tijak kienet li pompa ġoġnien ija iktar ħagħa li

Ix-xatt, all right, hemm ix-xatt u l-ġnien. Jekk inti ġnin minn l-ikbar pulmun li hemm tarqu, mhux ovvja ħad tkun l-iktar ħaġa antisoċjalista li tista' tagħmel li jenna gżirjani Ma naħsibx li għat xi ħaġa ħażina jien. Huwa ħaġa. Taħseb li Ramona tħossha soċjalista? Ma nafx li tħossha jien lilha tista' siw. X'naħseb jiena ma nafx, m'għandix idea. Ma nafx.

fuq il għada tal-parti tiegħek biex ta' xitaj li bħal ma dan il survey in-numri kienu sorprendenti għal ħafna nies, in numri ta' li mhux li ma jridux il-parti tikbar kompla ikber, kompla jiżdied. Però għabel ma tweġibni ħana ddu għal break zaħir Ma ħadu għal break ħafif mingħand il-ħbieb dana tal-Maple. Il-ħobza tal-Malti. Il-ħobza tal-Maltin. Minant il-Maypole. Eh, l-ura għal-mistoqsija li zaqsejt, biex il-għada tal-parti tijak. Panissa jider li t-tilef ħafna fiduċa. Ħafna poċ. għal-fej

Għal poplu, mux xmaru, għajmen jinduna u t l-lom tam ħajtek tħallas u biex jibbenefika minn. Miqet jibbenefika minn da kollu, dal-prezzi tal-propieta t-lajn s-sema. Għadda fl-axar, xar snin, u ġifiri. Taħt, gvern soċalista. Il-ġeremi zaqsejtu għaxħetu, jaħseb biex naħseb li t-tweġiba għajab ma nix vera nobot namel mistoqsijiet li speċa t-weġi bajja Ma fija. Maħan saqsijiet xorta forse t-sorprendini. Il-ġenni mi kon saqsijietu speċa xieħseb li f'dala xala xar snin ta' suppost soċalizmu <t> mar l-aktar il-big business <waves> jow xilġit komuni anka naħi dan hosni kretina. Sebċaru, tal u, sorprendentament laħar darba jien għal-dnubieti nifollow għal Daniel Mekallef, mux Ma nifollow, ovvijament il-politici nifollow jgħu ma xħu għaxħu għali, sperri għan kun għafxat U somma, Daniel posti għadin il- ma nafxi xip xie sentenza ta' Roberta Bela, insomma, nkomplu naħdmu għal-ġejjeni zbaħħorizzonti u tal fred U il-kummenti ta' n-nies, Ji fi jiena, da' mux il-partit li tal-ieħ, da' mux il-partit tal-żal, dan il-partit biħħejtuħ, krenn kien għallu, għallu, għallu jiena tal-zero tolerance. Inti malta' t-teċi Disneyland. Fqani, fani Imma, emm, emm, xebb f rabja għandu 19 likes, mux li li bissuħġa. Għapp għan, Insomma, din Il-poplu ħanajlek, il-poplu. Ix t-sarraf taħseb? Kellu bżon t-sarraf f'dil ta' direzzjoni. Anki ta' di tal open spaces, I mean, jek jatt open space ma' s-sax bħal atroċi ta' jitbħal ta' għana d-dajjien. Ta' r-retratti ġopost li għamlu għem, n-sejċis, m għom

Un-daħlu l-istalletti, għaxet jgħamil da. Eddi minn fuq il-dokument li għamlu l-Daniel. Meta ġi imned il-programm natural li kont prezenti u kurem ħafna hype rigward l ambjent Fejn l ambjent li wetu li ħatatu priorità Green Project, Project Green, kull ma u ċeċa meta kumparat ma dak li għet jena għata l-kontratturi. jekk jek, erja b'fauna protetta fl-erja tal-kortin, il il-melli għal-gvern stess ħarħi ċtender biex timbena l art kienet għandu s-tadġi t-salvata. Nafu, xifisser verament l-ambient, to make it worse imbaħt taqradin. Xini? Iftaħu għal-link? Ba, titlu huwa Work for First Project Green Initiative Goes to Labour Deputy Leaders Firm. L-għalli huwa Daniel. Eġvidat kommenta fuq il ġvidat l ewwel proġett tal-proġett Green High Moor għand eh, bħala perit, eġdaq perit, għet nasumi. Nġek. Yes. Um, fuck me, that's a mess. Alright, ma. Għu biex nikonfegħaw artiklu ta' The Shift ta' marzu ta' nissana. Isma' għal min m'għandux bażi mmur fuq il-page ta' da dan jeda il-ħolqa fil-kummenti. Isma' l-Pol kif sejra l-Pol. <laughs> ma sew għajna fis m'għandix Mela, eh, if l-petizjoni, għall 48% qalu iva 52% għadni le, ċassat, bil bera moħħokem, xinti tagħmel, xinti tagħmel bħajtek, qed taħli l ħin qed taħli l ħin Mela, irġet falom il-ħolqa għal for forzi għabdu. Mela, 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 konet nad, eħe u ħagħu li tħaddidna fuq il- Mela, zom sekonda, t 93% t-tja t-ħilu għan, 93%. 93%. Naħseb, naħseb edin fitri għal benevolent dictatorship. Ta' konet bursh Mela, Tħiġib lek ħafna fortuna, dik l-ingravara. Manuel il-kapitali s-sir. Mwella Il-midi bħal-issa fil-qalb. Mela, eħed, mela, l għal-kapitlu tal-għada tal-partit. ċaġu għarri tħaddidna jienu u ġermi dwar kienet dwar il-fazzjonijiet fil-partit. Jaħus li jem zewġ kategoriji ġenerali. U forse jom bat mitħatu mit dwaru, pero nishtiq l-analizi tijak, ta' xtaħseb inti. Xnaħseb, għax fil-verta' ma' nafx u uh għaddex, ma' tanċin involu. Le, ma', ma bħala, bħala, fil-sens ta' il-għawit jow l-ideologiji li tara li huma li taħt il-kappa ta', ta, ta, ta partis, da, da kull partit, le, ikollok. nisli nis li kollom ideologi kemxie differenti, ma bat konverġi ximkien jamlu kompromess jgħaddu partijt u mm -hmm, specie jgverna. Mm -hmm. e, il, -il fazzjonijiet tal-taġol partit laburista, xtaħseb li juma? Ara, maħafna, pal-nsemm il-Desmond Zamit Marmara, per eżempju, mm -hmm. dak soċjalist, per aksalans, ġifir da, għata qalbu fil-verita, u tal-għalem. Mm Inti -hmm. għalfi ma taqtax qalbek? Zair... No, bxani bil-naqta mm -hmm. Ma minnek naqta qalbi, ne, migra. Mm -hmm. Fimtu, il-pozizjoni għal prova provan il-ħazin. Jgħak ma jn-eġġil iġġum bat. li għandek il-parti ta' li rapprezentata, jgħu li dezbunżamit marmana u għu rapprezentativ taħħa li hija il-parti xistejħi l-anti soċjalista par excellence. Soċjalista li vera jgħammen li jgħammen. Fimġestuzja Għiviri da, għatkellem publikament u naqbel 100% u li u għawz bilanċ enormi. Fimt? Għiviri dik fazzjoni wahda. U bat il-fazzjoniet l-oħrajn. x'taħseb li juma? Il-fazzjoniet l-oħrajn, naħseb min jiddeċed l-oħrajn id Dik il-fazzjoni l-oħra. Iġini li xju. Taħseb li jem fazzjoni fil-sens li per eżempju marmara huwa favur ħafna l-ġustizja soċjali. U ġenerament dak jallinjar uħu mal-progressivi. Mela un fuq l-abort u maqbel jgħabil Ma jgħabil xej maħħom. Eġvi, inti fuq l-emenda tal-abort fejjet. Kontra. Kontra di l-emenda partikolari. Mal-fejn inti kontra. Għax tiftaħtija, tiftaħtija, mis-ċara, man-nis, għasjena, għalija, għalija. Imma għax l-emenda hija opaka għalek dik li turtak dwara? Ara, jekk ikun kif tajda. Jekk fit għal komplikazzjoni ikunu ċerti, tajjeb li ħajkun f'każ estrem hemm ma Ma kif qed jagħmlu. Każ estrem, ġifieri. U każ estrem wasal għal-mew tal-om, per eżempju, dġaħedem, għedem, ġifiri jina ġew kalmuni nis, għaddejt minna jina jajdu li, u għek ġara. Għek tefem, ġifiri, ma nafx tiftaħti, jina l-ek ma ġobniġ. ġifiri, għasir prezident ma jgħabel, zafajna fi. Prezident ma jgħabel, xe. U tabib, ġifiri, jifemu. Però biex nkunu ferm u koll għandek il-Doctors for uh, Choice, pro i li huma pro-demendanzi għajdu lek li miħiex liberali bizzejiet u għansi għanna jkollna um, abort um, ubiquitu, across the board. U <inaudible> fċerti affariet konservativi u koll, ġifiri. Ġifiri inti inti tisruħek il-nifsek ideologikament pro l-ġustizja soċjali, pero mbaħt konservativ fejn jitlu, lim elementi tijak tħos li huma konservativi? Għara nemmen, per eżempju, il-fat li ħafna mill poplu abbanduna il-reġjon, per eżempju, morna l-baharu, il-valuri marru l-bahar. Fimti, ġifidak l-affarijiet, eħe, konservativ, minn xaqdi, jistama, mux u diskolju, ġifiri, Pero nemmen ħafna. U naħseb ħafna minn il-valuri u ċertu nuqqas tolleranza, per eżempju, mħabba lej xurxin, minn għamġejjaw. Bil-fat li id vjenti taħseb li il-reġjon kienetina xie xorta ta' Ta' direzjoni, kumpas. Kumpass ta' kifħan ġiburru u dik di t-tahdida kalli ħafna ma' fader Martin ċidja, uħadu mill-iktar t-tahdida t-ħalħat għusna fil-fat. Jina ħatejju. Pero n li jemb setta morali, Oġġettivi li jumaħ. d laffariet li jammlu umani, laffariet li tafkifu t-tafxir t-naj� Dek l-importanti, dak l-fajt l-għad jamlu l fl-ħar mill-ħar il-morali, uġi bħemxal fej temmen fil per se, l-importanti li tkun l-imħabba xorta temmen fi anti, zgur. Femx, dak l-affarijiet li tkun tafkif għandak id-ġibru għak maħati U dak li u tajapu dak li u għazin, speċa ġe ed-wasalna epoka fejn kollox sar suġġettiv. Mm -hmm. um, li speċa kollox huwa uh, ġustifikabli. Um, li madnix kapaxi najdu li dak li u eswet eswet, dak li u għabjat għabjat, um, u, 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 u ma niprovawx bidlu il-metrika il il tal-etika skont kif jaqbelli il na um, U speċa il il-ġurnata, s-fortunatament, ekna għamlu, u dik toħloq ħafna konfuzjoni, li twassal jiena nemmen għal dan il-rebus li għana mux Malta besi ġviri l-Europa mod speċjali fl-Europa u għalek it-fallet jonqsu da iġibu problemi gbar fl-ħar mill-ħar long term l it fallet jonqsu jgħja Ma l-lum t-istatam l-għum dal-fajt. Number one, ħatman isu ma jrid kommitment. ma jrid kommitment fil-verita u ħatman jrid jxala, jxrapu u l la farijiet għajmin. Dħal-fajieti d-ridu kommitment. Barres li memx dik il-ġabra u dak l-affarijiet, dak li kun, kullħat jihudi u d-dizjest u għautu. Le, bladubju għaw problemi, problemi soċiali gbar u għek jiena għan istama konservativ u nafli semmi li għan urtom, pero jiena fl-istituzjoni ta' zwiċ nemmen ħafna fl-ideja li jinti t-kommetti lejn persona uħra u lejn it-fall nemmen fija ħafna. Per eżempju, namlu ħafna tal-Pride u mux Pride tal-affajt, għalix għat manifesta għaw il-familja, per eżempju. Ma diċ importanti, n-għodna namlu daw il-Pride zorajt, ma n-diċ jek għan nifestegġaw dawk, nifej nifestegġaw il-familja, għataw, fada l familja mela jgħan b'namlu propaganda fuq il-familja, kif għanda tkun u dal-affarijiet. Mux nalmu kollu xitfall imbarra fuq il-familja. U l-utilitat tal familja Emħa, tan. U għawek vera, jkolli bekle xumma għalla bibi hemm ħafna data, ħafna data minn min akademiċi mill-punent min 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 kollu li tixed li, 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 li inti meta jkollok eh, prevalenza iktar olja fil-komunità fil ta, ta' two parent household, sa gej gay o straight, doesn't matter. Two parent household. Fejn fejn it falandom two points of reference fej dejjem ħajsibu so, so mm -hmm. l xaħati u forsi mhux dejjem ħafna mid-drabi, it-tfal ħajsuhom ħafna iktar siguri, it-tfal meta jagħmlu żbalji jafu fejsa fej, fej mor Fil-waqt partikolarment meta ma jkollokx missier fil-household, dawk il-komunitajiet immorru għal sormom. Għal sormum. fil faddi dik problema kbira li għandna Malta fejtlu l-Digital familja Problema kbira. fejn għandek parent alienation. Tajjeb, taf xini parent alienation. Naf, naf xini ġil. Forsi nispiegaw, ma jkollok separazzjoni, tajjeb, jkollok per eżempju, t-tfall ikun ħin ma l-om mill-ma missir u l-om ta' u tfall kontra l-missir, jista' jkunem situazzjoni t fajan kiel missir ja' u tfall kontra l-om. U għammek toħloq konflitt fit t-tfall. Issa sistema kif jeni Malta, tajjeb, t-iġri ek Fimt? Ma jemnux, per eżempju, fil-shared parenting. Għalix? Għalix le? Jakin t tfal t tfal diġa t jekk il parent si s-separaw. Mal-allu għamela b'talli mot. li kemm jista' jkun t-naqqas diket bati Bħafna, għal-menu. Fimt? Għankun għam kustjoniet l-orti l-għasta għasta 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 fil Anke kien l-om ma tawwix it-tfal kontra l-missier, ngħidu li ma jiġrix hekk. Xorta, xorta ja de facto l-alienazzjoni tal-parent alienation ja de facto xorta xi tfal ta' jiena li tfal tiegħi nerod sigħat kuljum fil-ġimgħa. Ajmi x relazzjoni ħaj kollok, u x'tilħaq tagħmel f'dak it-tmin sigħat. Fim tin taw l-affajt, ekk daw liktar affajt importanti, jirriflettu daw la kazijiet li jati konna, daw li jatni semmaw fuqom, kazijiet estremi, tal-ta' tal-dalodu,

Ġita, falliment tal-istat fil-verita. Per eżempju, jom studju u rajtu jenu jgħatu l-parlament. 70% ta' tfal li trabbew bla missir, jiġu ma' kollom xmissirom prezenti fħajjitom, eku jisiru kriminali. 70% ġifu mux ċajta di. Immagina b'dak kissir. Jow naħseb il-kontra li 70% tal-kriminali trabbew. No, 70% ta' tfal li trabbew bla missir, 70% ġifiri, jisiru kriminali. Għal kriminali Għax inti mandekx l-autorita tal-missir, missir għalek jemma mullu, għajmin. Biex jizom id-disciplina. Id-disciplina u l-om tamel bieċa l-ohra. Ma jek inti kollok naħabis u minnar id-disciplina tal-missir, għalla għalakna jek, iġvi da muxa għanna f-vintajni, għalla għalakna jek. Dak il-bilanċ bejl. Bej l-empatija tal-om u d-disciplina tal-missir. Mux hekk, mux hekk, mux hekk. Għallek, l-istudju ma pjuttost ċarri, ma kolx naf li, li, li prevalenza daqsek kolja. aktar però il, il fat li jien għandi xif nies li ma qasnaf jekk għandix nobba ma li għajdu l-għumma strax, l-ħajja tal-tassing tal, tal, il-isni jemmis jajta u li kunni rritu n ma tħallini xwek, bro, bro, da f għandek, għandek it-fajl. Ma muxek. Jeno. U, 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 tajjeb li daħal id-divorz u għax perswas ċert għanzi naf ċert li jem kienem nisa l li kienu eh, pozizjoni domestika li kienet vera kera u vera abuziva u kellom bżon li, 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 li kollom divorz. U kienem -eh, couples, lim, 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 lim mm -hmm. Pero, li mumi jiex kongruenti maġorġin, da, jizon kelpo għattus. Pero jena nemmen u li l-lum il-ġurnata saret wis għacċessi, ispeċna wisq narrendu narrendu malaj l-unjoni jibbal maraj kolli difkulta jieti għaj pero zbuħija ta' relazzjoni għaj u tal mara ija ma nekumpara ma xej propju għax fliktar momenti diffiċ li sibna sibna mezz li tasal għalijas tasal ta' taqbil ma zoma mara Anna, Anna, Anna,

sar il-ħin rebħu il-pan kalla tkun dik ma Ħan rebħu żewġ garments. Julien, kif san rebħu żewġ garments, naf li għat li qabel il-programm, pero smajtek. Tista taqra u kol ta' ma, ok. Ma id Mela? Mela. Jek tru rebħu l-ġiġ garments li ħan kompetazzjoni ħan għamlu għakwar Ma ektar entuzjazmu? Uriom il-garments, uriom il-garments. Mela, tritlu, ovvijament, peress li l-ħakna 1500 patron, għetni u l-1500 patron, daw il-ġiġ garments ħarrebħu għom l-ġiġ patroni. Sewa, u dawn għom garments swim tuli u ma ut li ħafna għal kull minn jippratika xi forma ta' atletiċizmu, inti pratika forma ta' atletiċizmu? Konrad Borgi. Għallissa moħħet nħaddem liktar bis. Għet jahra għal-ħafna kalorijin, xsib. Nirrakkomanda għalek. Fun fact, eh, meta kon ta' dik l-speech ta, ta' Defni, tem ta' kwarta ħra xi 350 kal kalorija. Li sol tant qalbi, tant kontents waqt li qed nagħmlu. Li li yeah. U um, l-Garmin jajlek dan kollu. Skużawni, ta' id mal-mejda u fotet il-kaxa ma' kaxa bis minn ġewa għadu pinna. Um, Grazie għibib ta' tal-Garmin li appoġġawna, appoġġawna l-sena sħiħa naħseb il-sang, ma' jow kważi sanazija, nisqbar, mela, biex terpu t-jidu fil-kommenti jiktbu, tini garmin bro. Le, eġez f-fottajt il-loba, u għedin live s-sanastaw na m-naħdu għura Trittaj li x x-għal-darbo fajti ta' Patreon. Patreon, Patreon. U k għal ħan eġdu l-għom x-ridu jiktbu fil-kommenti. Ma ħaj konna nabidlu secret word. Ħaj konna nabidlu aw. Ħaj konna secret word. Alright, that's it. Ma ħaj titlu Patreon u fil Patreon ħam post al Patreon's bis. Yes. Am I correct? Am I winning something? Le. Nista nuħor għal nomi għal. Ara, jek trittir bahgar minn għal s-setħol Patreon. Kwart uħra n-tuk struzzjoni uħra. Tajjeb, bitxa, bitxa, farka, farka, marfa, marfa. Um, I don't know where I'm going with this. Mela. Tkun għat nitħattu dwar il-fazzjoniet tal partit laburista u xejk. Mela, um, jiena kif narom, jiena jenta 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 kifet, kifet najdu ta' bazgħam għante jenta jenta il-part lija fawur il-ġistutu sociali. Nisq palek, mm -hmm. nisq pal desmon zamit um, mar mara, anka bħal Merre Luiz kwa Ma nafx rajti xe t-tahdidat ma Merre Luiz, ma jja... Ma nafx, għandija fin Italia. The <coughs> best, Merre Luiz. The best. That's a big statement. Um, li għal prezentativa ta' nis li u l-ġustizja soċjali. Un bat għandek id għal li għara ċarament neoliberali, biex ta' naħseb l-iktar simbolika ya

Però tu men, so, ehm, li s saru ħafna kompromessi minn naħal l-ohra. Sawa. U ħafna minn li kon fuq il-naħati għak, kien għadu li jena fletti ġra l-affariet imma għall-inqas għanna ċajt kerb xej, għall-inqas għanna l-gejz għanna midrittiet jizzewġu, għall-inqas. Kem taħseb li jista' idu maddej dan iżwieċ jek dan it-tip ta' kompromessi the jibqaw sejrin. Ma Ma nafx, Jima iġbunix, dal kompromessi, to be honest. Għat l kif nimxie maħħom jena, maħla li jira bil-kwiet, pero għax koni t it-taffeċ iż l ħarm mill-ħar. jina per eżempju, anki il-sistema elettorali ta' Malta ma toġobnix. Assolutamente ma toġobnix. I mean, għax jitla minġiġ distret, trit ministru. minn kieku, number one, min meċi l-pajis, jina nemmen, jit jitlam il l-pajis kollu, mux minn distret. pal sistema ta' Franza, toġob nimmens. Għalla volja, mux pajis, pero nħu pieċir nsegwi ma' ta' kolm elezzjoni. Vera interessanti, u xe kunet jajdu, għallora nsegwi d-debatti t-bejnietu, vera interessanti, pa' u l-axħartnej, u jitla fuq pajis kollu u jitla prezident. Mux persona minn distret, u għax għandhom il-fiduċa tal-parti tal tal-parti tipoġu li Jazlu l-poplu minn imesċi, mux jazlu. Għax u ma' konet jazlu, mux il-poplu, mux ek. Eko. dik dik number one, anke l ministri ju. Il-ministri, sistema ta' Malta edha posta biex toħloq dal-favuri, dal-pieċiri u dal-affarit kolla. Il-ministri biex jizom postu, xie għamel? kif jagħmel biex

Ma għat jizzu daw l-affarijiet li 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 ma jħoġbu neċu, għajmen jina għatma kon u għatma ħankum taħat. Fimt, ġveri, d-għem d u l-affarijiet li ma jħoġbu neċu Eh, ja stramba. Fil-politika għaspeċ ta' li wieħed ikollu li għajt publikament għall-inqas li il-priorita tijaw hija il-weda tijaw li jennis tuħu priorita fuq il-partijt. Anke il-ministri, per eżempju, jina s sistema, fej ministri teknokratiċi, tajt li, ma nasfa taħt ma jina tnaħi liħx naħseb jien. Taf għi mawni skapaċi maħlta fuq fl-ambjent, kem trejt jint għajt ma kozima kolla. Femt, niskapaċi s semi li kiku jihd meċxu għuma, fl-ambjent, neħdu r-ruħax, daw. Il-teknokrats, kif jaslu biex kunu ministri, kif taħt l sistema Ma vemna ħafna sistemi differenti. Li kella tkun sistema li t-proponi. Anki f-konsilli. Anki f-konsilli. mar il-nambon konsilli b 13 il-konsilli. ħafna t ħafna ġlietu, xnafin. Jiet la sentku. Għazal l-erba minnis. Għetteħ fil-post, per eżempju, għat fuq il-finanzi, għet jennaf fuq l-indafa, per eżempju. t jom paga daw. Femtu. U jahdmu. Mela, għu għu ekk il-sistema taħdem. Musa, jiena t-najlek kważi leġislatura. Nitqatel ma daw. Leġislatura sħiħa. Orrajt, għandi l-impiegati għamlu xoli ma jħlejt ħafna ħafna ħin. Nitqatel fuq il-marelli pompo li għas-suppost edem li li xo. Fuqa. ma l-konsillera l-ħin kollu jara fuq xjaqbdu fint. Taħli l-ek enerġija ġvera taħid li taħti xkas, samu bħaddej, bħi bżonnom, emma taħli l-ek l-enerġija xif l-ħar mill-ħar, għennis jarawni xe t-naħmel, għet nota t-tent, nota t-tent minnom. Mill-autorita li l-ħaj wahlu l-ek xe kieku jgħat wahdi tajjeb. U għandi daw l-erba minn nis, nis l u li jħobbu l-gżira vera, ma jħorġuġ għal l affarijiet Xie bħedom? No, l-number one dal-parti ġadizmu, għasni mmaġina ċaħat minn nom, jina najċil mara li għetna għamel ma daw nis. Ma jekk inti l-kwalli. Ma daw nis għadaw parti ġani Parti u li subajja faqar ta' talent fil-konsert? Oh, mux ovvja, mux ovvja. Ovvja. U n-nis, ħafna minna ma' jisegħu, xu, ma' għasja fuxi u għaddej, pero kiku jisegħu l-laqat, jendu na' u jajdu da' iktar mandu preċer u għaffariet, iktar flok jajnu da' u jitelfu. U jitelfu, għallim skopijiet, jitlasum li jem skopijiet varji. Ma' reċni ħafna diskors, ma' għandek tannaħat jgħakollar id-dukunu sintki juma ta' nnaħal l-parti tiqqa <entender it> bbadhom fisk l-ukkem tiflaħal li ma' jidirx sabjiħda u zajjem sejli nekk. U liħħar jċemplu l niesu jisuli ma' jidliċ u bħati ċemplu li li muqallek ma' għalliċ eħju. I mean, ċertu ħafna. Għatajn, għaxtin, ma' tkun taf minn fejġej jienu. Għax daw għirdu jkunu sent kollu għrat jider sabiħu ma' n-nesu jider jgħamlu minn kollu xin nidder ikraħ u sejren ekk, koza mux jimbista. Għibir, t-kellem ma' sent kikol ħatta d-dajm minn non dal-affar. Għibir, l problem. Allora, il-bennis. Kif t-rizolvi għamma dil-problema? Għax ovvijament, għettinħala ħafna enerġija u rizorsa u maħna. Post daqs naqra, xtambi disa konsullira, usna temmesxu. Għajmin, naħseb, mjonik,

Għajmin, jgħda għandhom r-run, daket jom inti. Il-konsillira, minn kollu l-indafa, minn kollu l-ambjent, min kollu l-edukazzjoni. Xe għamlu daw? Xe. Flibba sens xe? Xe. Ġidabaj, la uħra, ma' idli ma' s tal argument għan ranġaw il-librerija, da? F-leġizlatura sħiħa għamil biddu, s-allum. Ma' għamlu Zilj l-akint, t l Ok, mela. Ja, sepp, wasalna l-benevolent dictatorship. Try run. Mela, 15 sekonda l hungry Hippie. Isma, Kylie, Hungry Hippie. Baħax ħagħal dak l-avveniment li d-dħediet li s taħmal inti? għax Kem T-min postijiet f'ajna restaurant reġena. All right, ma' isma' biex kunu tafu għal minu interessat. Tinid-data għax b'moħi sar. 23. Ija jitħolna għalaw. 26 april? Ma' marzu. Marzu. Mux il-ħat li ġejta wara Wasalna, u blu. Ma' il-26 marzu li ġinnar taħat għamlu breakfast li se l bajt bejken u batti bekki fej ħajkun għajl bufe breakfast week ġewa il-hangri hippi ħajkun jemmu kol ħafna l-opta dibattiti insomma il u li niddiskutu u fu nafu xurxin u ninfaqaw ikel tajjeb narta ħat fil-ħodu kolla xitlaq fil Fid, disa, sal-11, taġ-9, 9 Mela, issa biex jir u postom li baqa b Ikelmu li l-kajli, emmek, emmek, wasallin l tara, k'l-emx, fizik, xemkin. Mela, un-numru ta' kajli huwa l Il-għalak għamman 9955. Ija, ma' s sa l-screen. 4945. 9955. 4945 reġa ħeħmen minn flus l-iskin. Insomma, jgħet fil-kommenti. E fil fi e jgħet fil-kommenti. Ma, tlaqna, salf, inti ġej? Muzgur, ti ġi Ma, e hungry hippie, mistaċi sekond, dar tlaqna. <laughs> All right. yes, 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 yes. mela, um, fuq il-partit ħaddidna, fuq il-kas il kas um, fuil... tal pompat ħaddidna, tħaddidna, fuq il, fu tal-partit. Tal taħseb li sata' jgħamil l-affariet aħjar biex ma' t dan l poċ kollu, dan il-vantaċ kbir li kelkom. Għamil kien naħseb ġej. <to> Bil-forsen, finnif l-ħar mill-ħaxħar. Il-meċċaj, responsabliju. ċifiri... ċiċtaħsak li s-taj Onestament ta' Ma' nif-follow jaċ daħsak ċiċtaħ għamil u ma' għamil xie. Għodna me lafajt għafna differenti, ma' tett t-bdatt għamil għom il-bidu. Forsi għanki ċerti għat Ma' n-nisjina nara ħafna għafna Għax n-nis l-axar mill-axar, kun jiridu dritt taħħom. Tajjeb, rajt ħafna kommenti, fil verità man kux naf kif ċet l-nis u għalfej n-tilef la poċ, pero jisuf daqqa wahda. Naħseb anki ti għajaf għetwat, u jiddispieċini jena jena għatbaritna meħsar għal partit għanzi, għajmin fil-2017, bli għamilt jena għal partit minn kim xiex kien għal fuq ma għiġ li skop li t u il-fuq, ma t-tallajt u l-fuq xorta. għajmin minn taf it-najt. Bli għamilti jena. ma. N-nis ma t-ġobom xub tal petrol station, għamma f strambi u. N-nis ma t Tappella, n-nis ma t-istax inti t-tipprit ka s-soċalizmu mbatta mela t-troġi di nis jendu naħu, xifir minn ximkien la poċ naħs. di, għazbis kont Askella t-imbeda bil-bicċa xoħlu biex tmexxi pajjiż tkun tħobbu kien jgħidha minn tof. Ġifieri, ma tistax teħu deċiżjoni bħal di. Umbagħad titħa. Il-Prim Ministru m'għandu sintku għandu jgħid il-Prim Ministru li li waqqaf dan l-eżerċizzju tal lenz milli japplika għal dan li qed japplika għalih. Femmni, jem direzzjoni politika, għem direzzjoni politika, għem maġina jena, għem għandu

jew by Parliament Resolution, kif kienet jena Manuel Island biex niftemu dik Parliament Resolution, deċiza fil-Parlament kienet, jew baj tender. Ġifiri, emmek jistaj direzzjoni li dawlu ma' jiġrux. U l-Prim-Ministru jkollu xieċorta ta' influenza f'dan il-proċessi jkollu zgur. U għatem il pajis, u għal-ħaris li, għajmin, l-spazi, tantu ma' sagrosanti għal poplu kif narom jiena, zgur, il-partit jittiju stendu. Kif taħseb li ħat intem dil istorja Kif ħad intem? Nishtien kun naf. Xtaħseb? Naħseb. Nafim l-qorti t sa' tal-planning authority, l-kawzi kl-tliftom kolla, u ma' nisax nifhem kif. Ġifiri, anke kler, tajdli, stramba kif t għafni xorta nibqa' nagħmel l-almu tiegħi biex ma ssirx ta' ġifi. La daħħal Jekk il-lens tgħaddi tagħhom u jaħdu lek l-art xi tkun l-istanz tiegħek. Efem qed nara x'rimedji hemm anke Ewropej. Ġra tibqa' tibqa' tiġilida sa l-Ewropa, sa fejn tista' tibqa' tiġilida, tibqa' tiġilida. Però jekk tal-land. U għallura l gvern kompli insisti b'dawn il- l-attagġament antisoċjalist. Spiex ta' anti tibqa ta' l nefsek f'dan il-gvern, f'dan il-partit. Efem, li qabel, l-għabel. mal- nimxi prinċipi tal partit Issa, il-partit mu miex daw il-nis. il u għuma il-membri. Jekk il-membri li li għet jaraw nijekraħ. Għax għet nimxi tal-partit. Għem problema kbira, ovvjament. Naħseb mhux jinbis kulħadd fil-pożizzjoni tiegħi jgħid, imma għadniex niffittjaw. Epenġililu soċjalist in-nies jafu li qed qed isir ħażin u jgħidu ħe prosi tibqa' sejjer ekkum ħażina cross the board. Ejna rajtu l-istatut, ġifir qatt ma mort kontri ħi, jekk mar kontri ħemar ħaddieħor mhux jien. Imma jekk forsi l-mistoqsija hija invertita forsi l-mistoqsija hija jekk il-parti tibqa' jieħu dat tip li jmorru kontra l-istatut tiegħu stess. Dak il-partit għadu dak il-partit jew sempliċement qed juża l-bixra tal partit biex iżomm il-poter. Fil mill kommenti ta' n-nis, naħseb dik il-mistoqsija li tagħmel inti weġbu ħafna dis ħafna kummenti li jagħmlu. U tweġiba tiegħek x'inhi? Bħal tagħhom hu, ma tistax inti motu ta' tagħmel ieħor jekk inti l-istatu tijak jajtek u inti ma taqbilx mija għax t-tamen ċe t-jaffariet. Inti mux posto kem, mux minn għat jajb l istatut Eku. Mala, men il- t ċtikni naqra dik il-komment, ma' insejt għal kollu jow. Kollu, il-komment kollu. Ma' dan jeli kollu namet li dan il-gvern ma' narfux bħala l-partijiet li ħedim talieh it traskuraġi ni maħsuk mela, jek joġbok, Ersaqna iktar fiċin. It-traskuraġni ma' t Ma' bżed bro. traskuraġni maħsuba fl-industrija tal-bini, il-permessi kontra l-polisiz li l-istess ftit, il rigali tal-artijiet pubbliċi li l-ftit, il ta' stazzjoni kontra mnuqqa l-pozizjoni tijaw biex jisra rizorsi tana, il ta' rieda l-ġustizja l-familja ta' ġampol Sofija, il-sejt għal-xiex għadni nkun gburi tal-kontribut li tajt jien u dinja dan huwa komment li bħalu u analogu għal ħafna kummenti oħrajn. F'dik it-tred fl-internet kollha mal Malti ovvjament lokalment, però kont vera sorpriża x'i mhux is-soltu li kollu dik ix-xorta ta' backlash Daniel għax Daniel għandu isu huwa pożizzjonat bħala wieħed mill-moderati Mhux intellettuali ma akademiċi sa ċertu punt e, tal-Partit Laburista, l-fatt li għandu ix-xorta ta' Bekleġija hija e, telling ħafna. Mela hemm xi mistoqsijiet oħrajn u milli qed nara, mela, bro, engħamlu hekk, mela. ħsaqs e, ftit mistoqsijiet u mbagħad nixtieq insaqsaj fuq il-ġejni tiegħu il u mbagħad

M'essux nipqaw natu preċedenza l-karotzi bis. su karotzi bis, sa' dal-pajis, dizenjat għal-karotzi bis. Jgħet t-sassir, per eżempju, kif jek bar, jgħu restaurant, u jgħet fuq il-promenad. U bżon li jnandibar, t restaurant, il-delivery tal-luminata. Il-luminata, jgħu restaurant, jgħu restaurant, jgħu delivery tal restaurant, jgħu restaurant, jgħu restaurant, t restaurant, jgħu u rajt fil matti u fuq Facebook, un toġ min minnis, tajjeb, għandek lejn wahda karozzi, direzzjoni wahda. U lejn loħra bicycle zux nafi. Tajjeb? Iġ direzzjonijiet, ovvijament. L-speed 25 km z-nawa, ġuġ, għasta t-għasta, karotza għasta t-għasta, għasta t-għasta, għasta t-għasta, għasta t-għasta, għasta t-għasta, għasta t-għasta, t-għasta, għasta t-għasta,

Għattifem. Mm -hmm. Ma, x-differenza. Għaw għanki tkun emmek, la xommek, zost, la storbju, u r-rexat. U mel nofsija, għarat ġennin, u r-rexat, orish, nisem u r-rexat. Lif karotzi, għaddejn hin kollu, erba lejn għandek taħt, nejfu, naħat nejfu għara. Nah, mm -hmm. storbju. Bsax, mm -hmm. popolazzjoni ta' 13.000 fl-ħu, ġe square kilometer, xi 22.000 per square kilometer, għal <sus> enormi. Umbat, il-postijiet fej jistaw imurru da, ikunu għek. Għalmenu jek t il-popolazzjoni zejda, ma għalmenu rranġa. Fej ħaj morru daw, mux ħallejt. l li nibnu fuq batħallejt kollox kif kien? U għadak li kontet tajt inti unu għas ta' pjanar. No, no, ta' pjanar. Pjanar ma jizistiexu. Kollox. U fil-fadda dal front tal-lajt li tratt l-istess post. Kif kien, 30 senilu. كنا زات بحال انا كيف نقولهم آه. مش داو قدن ثلاث انسان عابلنا ملا المستقسي اللي مس من في منين جاية ما فوق ديها نهو جروك ملا عندي جروك انت جروك انت انتو اجوب طيب برا دايب ملا سيب فابوري جديد Uh, by the way, that's a I think it will survive the evening. It should survive the evening. Ah. in in Fakarkom, min jishtiq iddu dan il-whisky jdiet tal-loss distillery. Distillery mux jek tispelli, għadjari jorant. Ah, li għaddi raġun jen. Għewa vini għak fawdex fi 30 ta' marzu u fi 30 ta' marzu l-Merit Hotel San Ġiljan, sen kunem ndu fil-verità ġedotom. Imma nerġa, ma jimportax, għal-take one for the team. Pero dal-ġeriko minn jiftakar il-kilkomen jisbħu ftit, pero il-mux smoky smu ħarira smoky, ħarira, ma pero bħat naqra spicy u lafter taste helwa. Vera, vera kontent l t ma da il-ġeriko. il bel stagierco, fil bel bel stagierco, be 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 Julien. C'è mai. Ma no. Luciano Pace parascandolo, scandalo uh, e How frustrating is it? Uh, Damaje Omnius parascandolo, para scandalo. Poi è di lei. Eh uh, how frustrating is it for a politician with integrity like yourself to see people say Thank, thank you Julien, passerai. Plus, ploset ministru blindly without even knowing what is the reality and the messes being allowed to happen, if not perpetrated by the politicians themselves. Bex ta' ististaxi kemmi frustranti l-ignoranza li ta' ra' metan nisi interagġi politika La frustranti, ovvio. Nu no, għan a ten? Ten. <laughs> La frustranti, ju. Flopinjoni tijat, kont. Kif il-poplu għandu jitallem. Biex ikun xinduna, xidaf l-ħarm l-ħar, bħħħħħġek, daf bħħħħġek bil-futur tijak, ta' t-fal tijak. Għajmin, t-tifta u ta' l-affariet jisajru sew. U xieġen għall affariet xizina għaddej, jenu, eżma t-ġri xej. Laqqa għalim il-partit ta' għana, mort ground għram ta' ċikot għadni maġina għajndi. Loba futbol għandek stadium pakkjat. Immaġina, 60.000 fruħ jaraw loba. Tajjeb, għandek ġiġtimiet jilabu u da' 60.000 fruħ tajjeb ma jafux il-regoli tal-loba. Miskurja fej skurja u jajtu għol. Femt, ek, nistħajji Ma tistaxu, xgost fija. Almenu, għara regoli tal-loba, għara menet jimxie ma regoli tal-loba, u jek għandek player tajjeb li għat jamel l-autogolz. Għalaw. Għalaw? Fibt, ek t-tkun, jek minni fem il-futbol, naħseb, mux ħajju pieċi, jara l-oba ma jafimx il-regoli, ma tara Però Pero jendak l-arfin, il-nisħak li jettna t-jib, fiex ta' anka xida ta', ta kemmi dal-podcast, per eżempju, dal nismaħsix li per eżempju dal-podcast e, keno kon e fattibli 5 snin ilu, per eżempju. Il-fat li għandu d-dienza d iktar mdaqsa e u, u evidenza ta' Ta' li jtin bidel. U li l-internet għandha ħafna x'taqsam mal-fat li f'daqqa wahda demokratizzajna minn fejn in nis nġibu l aħbarijiet per eżempju. Il-partiti u l-radio u televizjoni. Biex ta' kienem monopolju fuq l-informazzjoni l-lum il-ġurnata l-inqas il-partiti jgħidu taħħum Kitna jti dak jti dak u jistaw jibdew jiddeduċu mill-informazzjoni li jisibu, u fl aħħar jaslu għal-konklużjoni taħħu missa bħalma t-tajtinti u bħalma għal-paraskandolo, l-Oċjano, paċ paraskandolo, dak. Għata li ma u għafna proset ministru l-istess għall-erba stickers id minn donna kollom li liġi. Imma għatem, emmu kol min għat jintabax li ismani ti għahir nkunna edukat dwar din l-istoria politika, xflaħħar mill aħħar il-politika miex loba futbol u saffetwa fetwa kważi kull dimensjoni ta' ħajt. Mela għandu tfal, jista' jkun l gbarwet li jappoġġa l-Partit Laborista jek kolla xej melf moħħu, jaff li tfal ma seċi għodom iktarim, u jinduna jedlek. Għaw xaġa u ġifiri għalla tkun supporter gbir tal-Labor Party, għaj għandek tenduna. Li għat, xaġa għazina, għandek t-murtajt l-proset minn għad il Jina ħatta l-istoria kam il-darba urtat ħafna kif ġratu kollu. Għalix b'sintku li dajem ħriġtom ta' nisu ma' milt b'awxati biex niftijemu. Għandek t-prova ta' l-almut biex t-tradiħ. għamx ħagħa ħazin, għamxa għu kollu. Għajmim minn orkestra dil bicċa xoħlu. Mala. Issa xirritnajt, bro, għabel manħġan għaffiġa. Għajda għanti, Għaxxum bat xhafna paru għalli għara. Basta bil headband Għajda għandti, għajda għandti. Musa njitħoll fi għajn. Di musa njitħoll għan. Al-patruni. Iftu id-nejkom. Ik-kommentaw Hashtag 1500 patrun bro. 1500 patrun bro. Jekċu t-terbħu. U jħedm il-għajmenz. Jum'a daw. ġun. Et nizomu zaħu, stran. nibda nibdana u klikinu kunu fuq rreta 4 tal-darwata della fortuna, nizakil. <Credit> <facial> M-talente fjadi. Ja, mela. Robert Formosa, jgħajt, fi zmin meta b'l-internet nistaw nivvuta fuq kollox instantanjament. Instantanjament, Robert Formoza, raġeg kbir. U um, jgħameli, oui dak trajet li tu Mizwa Għanna bżon politiċi jew amministraturi bis unnis jivvutaw fuq kull inizjativa uneħilsu mill-ligo individuali tal- klassi politika interamenti, ma naqbilx, xorta għandi bżon l-amministraturi, ma jistax ikun il-poplu espert fuq kollox, spiex ta' jiena, kif ħanuħu jenna, bħiċa ċeċi ċeċi Mm -hmm. Benevolent dictatorship għan Nibdew, nibdew mill-lejla. Nibqaw sejrin menaw, Marġ fuq Kastilja. <laughs> <laughs> mela, uh, iktar mistoqsijiet, il-Pol kif sejrin? Kif sejra l-Pol? Bro, jimmat naċi. Ma, il-Pol. Jien il-1, 92%, lift 1 percentage point. Pero Deċenti, sej, deċenti. Fittri għetek li l-dittatorjat li l-kol naqblu għandu jkun dittatorjat. Jibqa dittatorjat jek il kol naqblu li għanna bżon dittatorjat, jow jġi dittatorjat demokratiku. Għet li għet ndur dembi. Mela, metju kalleja, metju kalleja jistaxi, eh? Metju jistaxi, kif taħseb li nistaw insolvu din il-problema li l-planning authority ta' prova permess mux xirqa għal policies u local plans għandhom jimbidlu biex ma' noqtlux is settur tal-kostruzzjoni. Taħseb emmoti ħor kif ġulini għatikasi u jtella l-iskrin waqt li kunet nitkellem, kif il-kontratturi nistaw intuwa xol xorta wahda minar ma jħallu impatt ambientali ta għazin kif għati għamlu. Bazz għanti tistaqsi mm -hmm. jek nistaw xinkomplu komplu nizvilupaw nibnu minar manġibu kol maw daħna. Għara, l ewwel net l log il-plenżu ma ta' 2006, ġifiri. Għandhom zmin -hmm. bizzejiet. Yeah. Uċerti, revision, kellu jisiru. Ma' saċta, ta' maċħaxa fi 2006, u għada ta' plikallu. Il-problema hi, l-isom it-tnejn jibżgħu missuhom, ma xi kemm da jakkużaw il ieħor Ma affarijiet kbarek. Iddu f'temu, iż-żewġ partejti. Jiena nemmen biex ikun hemm pjanar bħan nies, jiġifier local il-plin ċertament I mean. Per eżempju l-Kastana, l local il-Plentana, il-pompa ma jsemmijiex. Orti interpretata li hemmhekk spazju għal petrol station u fil local il-plen. Ma t ma kien il-petrol station. Il-affariet mu m-iċċarri viz-zajjet, allora ħafna t-dwir u t ġo L-Umm l-Urti għata sentenza li t kontra d-direttivi tal-Local Plan, smajbija? Ġo Luċija. Um, il-local plans li kirem zona fejn il-local plans mela, hana arabel bel manġiba fejn mela, landmark court ruling quashes automatic right to build five floors, building uh, five floors wherever this is allowed by local plans is not an automatic right chief justice rules in Santa Lucia development appeal chief justice dikija l-ola uh, orti tal-tal-pajis yeah. chief justice chief. <laughs> Iġveri daħt jajt, li minn kejja l-local plans jajdu l li jisma t-istat solari, t-tiħu konsiderazzjoniet oħrajn li morru l-lin mill-local plans. L-orti konstituzjonali li ktar orti għu, li ċif ġastis għaxu għal primi mħu. Jaqaw inti sirt avokat il-birat l-għula, jaqaw, jaqaw, jistajk, jaqaw. Ma il-Chief Justice mux il-Big Boss biex dan? Il-Premier Mħallef, Ma ma jfessirx għax kun għandu xie autorita aktar mill mħalfin l il orti differenti. Meta tkun qorti konstituzjonali, d-deċi for-kostituzzjoni. Dak il-konstituzjoni, d-dakku ma. orti. l ċetta li jenin jorant. Ma, pero. Dik l-allegazzjoni. Ġifiri, kif t-interpreta għallura, da għadna kif rajt rajt l-artiklu qabel. Le, ġifiri għat jgħidlek li jgħak inti taħdek bin 5 sullar ma jfessiex li inti għax jgħadek, jgħadek, jgħadek. Għandek rajt biex jtalla 5. Le, le, ix fil-fat kienem xaħat li applika. Taqra, daqxej. Applika Santa Lucia, applika biex. Dikienet zona ta' djar li kienu kolla zewt solari. Pero l-ok il stajt li stawit għallaw ħamsa. Għareċ permess biex jitraw għallaw ħamsa xie il-leader tal-minority Minority leader. Minority leader. Fetax kawza fl kien maħabba bħati għak ovvijament Kler Bonello li seba kollum kien f'dal-tati. U nasab għasadiz minn li Kler u koll imboġi naqra maħħaw e kun namlu podcast ffajt koll. Kif jini Kler, dek media friendly taċċetta taħseb l-istadina? Taċċetta, taċċetta. Fil-kas, fil-kas, nil-lobby U bazzgament, il-orti saħqet illi minn kajja l-local plan sa' tista tibna ħames solari, trittuħu għaffariet, trittuħu għaffariet f'konsiderazzjoni għajt uħrajn. F'kontest. F'kontest. Mux wahdek. U għal permess mill liderli Yes, no. Għax dek fil-sef. Ek Mela, il-ġejjeni, mela, il-ġejjeni tijak. Maħan staqsik fuq il-ġejjeni politiku, mbaħt fuq il-ġejjeni professjonali, familjali, eccetera, eccetera. Fuq il-ġejjeni politiku, mela, bħalissa jgħet jiet battalja ma'l-gvern ċentrali, jiet f'konfront publiku u kol ma'l-president tal partit Laborista. il raħ il-ġejjini politiku tijak fil-Partit Laborista? Għal-għak, mufemni, għak morti, għak għal-għak għal-għak għak I mean, jara, jina, dejem nuqot ferdu n-nis, ma ta' n-nis ikkonferma sindku. kont ħabbi għet n-rapprezentu, ma Jekk sa Jek il-partit laburista ma jkollux iktar pjaċir bik, t-kompli fil-politika? Nishti. Ġviri Iva. Iva. Determinat li xorta t-kompli ta' il poplu. Ma t-fumbat il-poplu, il-poplu ovvijament fejn kun, 93% bro, ma problemi. e Iktar yeah. minek, e, dal-ħar gradwajt, għandegżegħu xħit fall <laughs> e, vera s vera na naħugost e, naħar trattiti ħak maħħom, għabduni e, ċertu s li ċart, ta' xortati ħak għandu t-fallu għal kun ta' eżempju u għallog t-fall persuas li il-missirom jara uħ bħala xaħat li u jinn kollu kollox, eġi u t-tifall kollox minn minxie xaddej kollox nispiegħallu, u s-sassi t-fall etta l-laħħom ta' jie u jinn għalli kustjoni l-konsil, jisaxi, s-sassi what happened per eżempi, u għalfa jibdej ta' jiet u għalfa Lebax biex nun għatna għat fil-fajt. Xistu għan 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 li għan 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 Minn dem kont Diem dem rittin kunna, fġi mux ħatajd li d-dijaw minn l-għomek, kunajd li għorrek, għana minn l għal-fejk, n-kalma t-tallem għattu. Ekku. Għana t rridom bħal, t-falli saqsi għallura n l-affarijiet kif jgħad. Kem t-fall? 6 u 4. 6 il-kbir, Karl, u li għanda 4 snin. U xtaħseb politika bħal-missirom?

Bixpeċa xinu il-ġejni ti għak xed bassar għal jħed nifseg. Għarri, mux tib tab nidem għobnu pjana għafna fit-tul. Għarri, t-laffariet. Fil-pajis nix ti għom iġu pjana ti fit-tul, imma ti għaj. Mux dam s-istajt maġi x-tinta għaw. Fimt? Ġifiri, xol, t-avokat joġobni għafna. Ġifiri, dal-jumma jmort il-qorti għankin għarra daw kriminal ma joġobni xġifiri. It's not my piece of cake for sure. Ma ċvili, it-tibta ta' xoll li t-ixtiqta' manħaj kun flawlaw? Mhm, orti N-wist toġobni. Ufen, fil-kustjoni jettin fil-kustjoni li kelli, konsil Il-fat li naf l-istoria, u fija, u l-fat li bħuċa t għal-persona, uħda ma t tal għal-post xieħ, iktar jett t t t t t il t t t il t Kontha' mill-protest ġudizjarju li ma weġġbux ma ċedew, ġi idealment, l-qorti jkun last resort. <coughs> Malliali ħafna avukati forsi daħlhom il-qorti mhux <coughs> hekk. ma jprovaw. Minar <armei> ma jprovaw <coughs> isolvuwa barra, ma <coughs> dejal ma idealment għam' out of court settlement u tirranġa barra u ġier lqorti għandu jkun li last resort ġifieri fejn ta' min nis ma jaslux bejnieta ma u tmuremmu. <coughs> Nan no, se min aktar kapaċi nagħmel out of court settlements milli. Noqgħod niġġielet il-qorti fejn jkun nista', fejn tistaw. U l-imxorta ta' kazijiet t-tama li ta' familja. Familja ta' ġobni għaxet n-tnedġile ta' xabbal del-bicċa xoħlu, xa minn ġustizzi gbar. Xe liġi ta' best interest of the child, u memx tifsira ta' xa. Allora kuħat jinterpreta kif jirrit. Fimt? Kuħat jgħidlek per eżempju xe t-fall irti id-dar ta' xom, antlom per eżempju, missir isom imorru holiday, mux tajjabu. Inti t-taħloq ambjent familjari fit ġeċ t-djar, da t-fall vera t-jiexu minna ohra mal-menu. E kamra, per eżempju, u kamra għant il-missir. Ekk jessituazzjoni, u t-taħħu di best out of it, u di best would be li kunu fl-imkien. Ma l għal ed edinek, għal-menu minn dik jessituazzjoni, t-taħħu di best. Għalli t-fall, e għan bilanċ. Jekk għall-argument malhom l-om jihdu ċerti affarijiet, u l missir ma jihdu għom, xal-menu t u veċe versa. Għalmenu jihdu l-ħjar bit-tnejn li juma. Iġdak irtjelħa, il pajis fl-ħar mill-ħar, għada petada, daw laffajt li ma jisiru xtajja pell-lum, da għan batu kollha kolla ta' ġifiri. Għatna raw minn dal-kazi estremi. U l-lum kif għatna raw madwarna, mux għat jiru, jina mux għatna rom. li ħajkunu ħafna ħjar il-qoddim, ta' għakman indirezzawom xill-lum. Xini l-iktar ħagġa li jinti għakkanit li tal-lem li tfaltijak?

U għalli għalli dak, matluna għatluna għafuna il missir l-ussan kelmu jien. U kombinazzjoni fxi t-sitxur, għabel kont mortando, daw il-personi, insomma, mortando mid dar Allora dak kif jarani, taf kif? Hu għat. Il-tifel. Le, da tifel liħor, eżat. Il-tifel liħor, mux. U għatlu. Min, biex nifem l-dinamika, min jgħat ma' min? Da t-tifel liħor, l-tifel tija, jgħat jistiddu biex t

U ċert li tal-lem minn nattifel, ti għaj, dik l-importanti ju. Għaj minn b'kelma, solvi problema. Kif ta' battajt? U ġilli kelli situazzjonijiet, per eżempju, kelli wahda nafa, għara b'kelma, kemmu importanti fħajja ta' b'nidem. Kienem persuna, insomma, u bditt taħdem paċi fil u għada kienet. U għaddi f-moħħi bditt għaddi t fil-barijiet u għek. U għammaħabba, ħabba batana kiena t U niftakar, snin nimwara rajta paċi, bil-diqqażar fitni t-ġivjeri. U t-lallum t-dġimijajt. Niftakar, ħadna xaħġa, wassal t-addar. Forsi 20 minuti n-kalima fil-karotza. Kalim b'taj li għaffari ġabit li d-dneja, man somma. U kubinazzjoni, ħabba batija, xuħ ħabba batija, il-loħta

vera kont kontent għajt istrar nesċi l-ek berba kelmi t-biddel ħajja ta' persona. Bidem kellek dan il-talent? Na, sebta. Dilli t-perswadi. Fil-fat t-sim jekki fil-sere, Konrad, Bolden Council. Kem jħor, Konrad. Le t Tija, jek t-fissar. Ma dak bil-K, da b forsi għalek. Forsi għalek. Xinua? Għanna l-ogġezjoniet għemgħara. Għanna l-ogġezjoniet għemgħara. U le, mela, għan kompli fuk din il-nota ċelebratorja għabal mangħalla. Ir-rabbija tal-Garmin, il rabbija tal-Garmin, għan kalmu għon fuk Patreon, u xek? Uma, Kris Kaskun. Kombinazzjoni għafu. Saħġi ba' jisna għom dawli għer pol-lotterija tal-Vattu jisom. U Eleanor Gatt.

ninqala għal min il-Madonna għal li niprezenta podcast. Mela, Matthew Grek, l-ewel mistoqsija tal-patruni jistaqsu, ġemmenat Matthew Grek, mill esperjenza fil-partit laburista, fil brackets li suppost huwa partit li ħadna n soċjalisti, għal-fira, zaħir, eccetera, eccetera. Kem taħseb li problema li partiti politiċi mużbis f-Malta, għazna madwar id-dinja golla. iktar ma jadizmin, iktar donnom edin jitbiedu mill valuri u ideali oriġinali tagħhom u edin jiġu influenzati minn għawiet finanzjarji. Fim il-partijt, il-membri għamlu għom taġvirek il-membru, il-membri ma joġobu għom xkifet jagġi ta Tafu, il-membri għandhom is saxħa Nisal, il-membri għom ħafna mux erba minnis. Fimt, ġviri, il-poplu fl-ħar mill-ħar, jina nemmen li il-poplu, kollu gvern li ħakku, għaxo <gum> għati tella. Iġviri, kollu bil-poplu jieġin għaraħi. Il-problema ta' Malta li għafna jimxu bil partiġanizma L-għura, il politiċi t-nejl għbar, għandhom buffer, kom di bieħ, jafu li jek jamlu daħu għandek ċertu għammontanis, għaj votaw l xorti, għacċajt, ma t-istraħat, għat. T-tlef 40.000, elf, 50.000, ħamsin elf, biktar, ma t-istax, ma ġib xej impossibli. U dik li t-tijom, il-garanzija li ħajb għawem daw. Eh, li bantom xinċentif biex jimbidlu, għax inti jena biex nipperswadik timbidel anka individu, id-dit bximuħet, nipperswadik li għak ma timbidelix. Jow, jow, jek ma timbidilx ħajġi ħaġa ħazina. Jow, jek ma timbidilx mux setiħu dik il ħaġa tajba li t Fil-kas ta' li għal ta' assoluta partigiana dik l-inċentif jow dak il-deterrent, it-nej ma' jazistux. Allora, jena stan għanġi l-istess. Appuntu, appuntu. Mela, kontinjud, minn xiex taħseb li din tista tkun ikkaġunata, zida fl-influenza tal-individwi ta' xeħta kapitalista, Bro, ismaj, tħuġa qalbi, da mux kapitalizmu, ismani, ismaj wahla law, ismaj wahla law. Dakwa, da jisaj, da, da korporatizm, sawa, ma. Li azienda tinata eh, vantaċ fu aziendi uħrajn, minnaha tal-istat, l-vantaċ iġi minnaħa tal-istat, waqt l-istat jiet jimmina il-ġid komuni u javvantaġġa l-ċaħat kontra ċaħat tiħor, dak huwa anti Dak u l-kontra tal-kapitalizmu. Jek taqra e, Adam Smith, u għapropju dali għetta l għal antitezi ta' dak li li miktub li huwa l-kapitalizmu. L-kapitalizmu huwa suqhiles, innovazzjoni, li aħna nikompetu għet maliħor fuq il-kompetenzi il ta' għana, fuq il-kapacitajiet għana. Thank you. Welcome. Um, u u, u fl-ħar l-ħar iġviri jena b'nidem li jemmen li il u l-kapitalizmu jistaw jikkoezistu. Il-problema tibda meta l-istat, il-gvern li jamministra l sita l-istat, Jaqba jagħmel minn dawk l-istat jisu ATM tal pjeċiri Dik, emmek, dik li problema Tikkonfondix ta l-ideja -ta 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 tal-kapitalizmu ma' korporatizmu, they're two separate things. Um, Sorry, imma mill-mistoqsija im, digressjoni totali minna, mela. Min taħseb li sta' dan jista' jkun ikkaġunat, iżida ta' influenza ta' individwi bħal Joseph Portelli Jorgen Fenek, eccetera, il-banalizzazzjoni tal-politika permezz tal-populizmu, il-komodifikazzjoni iż-żejjed ta' ħajetna permezz ta' servizzi fejn l-etika taħħomu għaddu bjus, twila, elaborata u estremament low. smogħu nota. Le u għorti Ejna smogħu nota. Ejna li... li Ejna smogħu nota. Ejna smogħu fej. Ejna smogħu fej Ejna gruppi nota. tanis fil-verita, ta' finanzjari għedin jaffetwaw il policis Fil-verità dil-mistoqsijat mullura dil-lema li konet li konnet najdu tal-bidu. Għan jaffetwaw mħafna, għam lobbies gbar, għam fek fi tħol konstruction. Għam minn l policis għabel ma konti kuna fomien. Għadis maħirġa per eżempju. Li supposed vera ma jkunu xiafu għam. Muxofja. ġi insider trading. influenza li jaffetwa u deċizjoniet, u ġivir deċizjoniet, ma kux jat juħadom minn suppost juħadom, u kun jat juħadom xaħat juħor qabelu. I mean, mux tajja, Jina, b-sistema, jek jat pajis pajjis, għandu jkun hemm sistema, tal-affajt kif jahdmu. Mux għax b-saxtu, li ħor b-saxtu, u jaffetwa u decision making kollu. I mean, għanki lokalità lokalita, per eżempju, għannis enormi f'kollox ma fil verità f'hafna f'fariet għandu jkolli sej, per esempio, għan kifetħol planning. Femt, għanki s-sistema tal-planning da għazin, ġifiri, jiena biex nkunna f'la f'fariet di tal-pompax mandu naġbija. Għax inti fil-planning authority fil website għedin għarxu number order, dikin number 2099, ġifiri, għafna l-fuq, għam 3000 permess. Minn minnflok l-updates iġu taħt, għallinti d-għem l Tittuqot fittex, apposta, jisak biex talek għalbek lejlek, mill sejbom laffarji. Tissuspetta li id-dizinja. Maħdomin, għajjek li Li maħdomin apposta biex ħana l laffarjietu. Għax kiko, kiko nid-dizinja mien, jina ġilħed ta' id-dajta trek. U sistemi, kif kif jahdmu. E, muż liktar, ma' diffiġi, d-għodni tħolġo websaj, biex innuħu n-number, n-dakħala għaw. Fimt? Ammela, friendly, I mean, diġa diffiġ li ħana biex nsegwum dal affarijiet Possibli minni d-dizzin jommi biex ħattajja bieħ id-lusma. E namluħu, namluħu għagdi għalli kunistaj fitta xaħjar. Yeah. Jo, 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 jo,

F'pajis fejn min qiegħed parti mill t il gbar u vvantaġġjati. E, e, X'wasal għal e, dan il-ħsieb? Hemm tagħmel li nis bidejat uh, tajbin jingħaqdu flimkien jiffurmaw partiti ieħor b'saħħtu? Ana l-verità hemm ħafna nis li ma jirdu jafu bħadd. Issa l-biċċa xogħol li nitkellem ma' n-nis, u li jgħidu li jista' jkun jistajkun. Għati għati jina għed minnom dak. Jistajkun li dak li kumma mux jivvota biex ipatti għal biex il-partit jurieħ li ma votax. muxax għax jek juħroġ partit juħroġ għaj vota għal u Allora għandeg dak l-element li ma tkunx ta' fejja. Ma s-sib il-nis dajem għem kienu, biex dajem kienu jazistu daw il-nis li għajdu, per eżempju, il-partit jgħaj maqdinix, Mela biex nurieħ li mhux mhux ħa noħroġ għal mhux biex nurieħ il-protesti tiegħi. dawk dejjem eżistew fl-istorja tagħna, però issa f'daqqa waħda dak in-numru ta' nies li ma jridu Sploda. Sploda, bejt 2000 by, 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 by 2013 u 2022 disa snin kellek a loss of 10 percentage points fil-flat tan-nies. 17% l-aħħar elezzjoni, 17% ma votaw l-ħat 60,000 Kedem t-naqista 10% over 9 years Ta' l-voter turnout Zdido, zdi, aħet t turnout T-naqista turnout ta' 10% L-qat maġrat L-qat maġrat 17% Ija liktar ammont Tajjab Mil-independenz għalaw L-qatar darbaq għabel di kienet ta' 66, 11% Azzat, azzat Saddi 17, dži għoz id-dopju Azzat, azzat, azzat Ix taħseb fuq il- biex ta' se fuq kemmi li kolna t-telet partijt. u l-għamil. Idealment, għanajlek, idealment, ekonem, għax inti ktar ma' jkollok uh, <coughs> wisa, fil-fat, Malta l-unika pajis tal-li għanna partiti partijt bis fil-parlament. Fl-Europa kolla, ta' ġifir ħaġa xaħġa komuni l-unika pajis li għanna ġiġ partiti bis fil-parlament. U l-unika pajis u naħseb jiena li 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 mhux l-unika pajjiż għal l wkoll. Il-partiti tagħna huma anzjani, miegħu sena mit sena. Fimt? Macron, per eżempju, il-partit tiegħu seba' snin għandu. Ġifieri għara x-differenza, da' il-politika għak-sabiħa, ta' mish ta' li wasa l-zmina l-rebbija politika. Wasa, da' kiddaċi, da' kiddaċi għannisum.

ħafna impliċitu f'dik l-istqarija. Mela, David Grek, jgħid. David Grek jikteb famużament fil-qasir ħafna. Mela, jgħid tiftaħ l li t-kandida ruħek bħala indipendenti, jgħid nisid Ma, Mela, jistajkun hemm situazzjoni fejn iġib iktar minn kwota waħda mal-ewel count, dani fisser. Ek jintilfu voti u jgwadan jaw minnek il partiti l-oħrajn bis situazzjoni li jintis spiċċa sempliċi kandidat fuq kunsil immexxi minn partit. Taħseb li wasal li kunsilli lokali ikunu mmexxin minnis nies mhux mill-partiti? 100%. L-liġi eh, ma tajnx pero għaliex anka jekk joħorġu kandidati oħrajn independenti il partit li bl-żjed voti għandu dritti meċi? Fimtad minn saqsi jgħan. Ma' ekku, għad fil-fat inti jgħak taħseb li għandu jgħun, jgħak fimtek sew li bdejt t-istqar l-ewel li għan mandi bżon daqsek nis fil-konsil. U tu li iktar ma' inqas ma' jkunem partiġjanizmu iktar aħjar. Għatol u fil-konsil mux partiġjanizmu biss jkunem, għax jkunem, ta' mi jgħak jgħu flokok. Għidġi partiġjanizmu plazdiku,

ġit tal-lokalità mill-li kun l-istaqsa David u nasib dinja l-axar mistoqsija tal-patrunja lejla Mela, l-istaqsa David jek fimtu sew, u li fimtu sew, ija li jek ikunem kandidat li ġib aktar voti minn aktar voti minn kullħat. Ma dak il-kandidat ikun independenti. F'dak il każ dak il-kandidat għandu jkun sindku. Ma nasib taħdem le. Ara, il-liġi ta' lek Is-sidku jkun dik il-persuna li ġib liktar voti mill-partit li jirbaħ. Eh, mill-partit li jirbaħ. Li jirbaħ. Xorta partigġana l-affarit. Bla li partigġana. Ġifiri mux. Ġviri jek jina noħroġ fuq tas għall l-argument. U independenti unġib doppju dopju mill-kompetitor ti għaj imma jemminix ma partit. Xorta. Xorta ma jatlax sentu. Għaxin. Ara kif għattawħ bitċa bitċa l-taħt snin u meda l-pajis. Għana għabel mi għaw li kieku mu miex partigiani l-konsilje. Għam ħafna ktar konkurrenza. Għak naħseb Madonna ma kull sa. U konkurrenza tajba, ta. Ma xem ħafna nis, ma dixi ċabtom, jitċabso ma partiti. Ma għat il partit ma jkollomx kontroll fuq il-konsilje, xe il-konsilje fimni. Oh għaddax tasal ma nis, ġifiri, anki meni kun fil-politika fuq, fil-ġifiri, ministri u membri parlamentari kollom kull li li jahdmu maħħom dirett. Ovvijament, hemm linku. Ma konx naf din il-liġi o xena, koħra tik kohra kol-jum. U fuq dik il-nota, fuq dik il-nota, e kon, grazzi immensament tal-li ġejt. Tal-istudentni, l-għem n Nittamal ħad għost? ħafna. Nittamal li tibqa ma' nastaniħdu grok. Nittama li jammel sal-program li jmiss tal-wiski. Għandi dubi. Għabel um, man għala, um, nir l-Patreons um, um, li l-umaw għat ġmielu ta' uċuħ, u t-bissim. patreons li appoġġawna li għamlu dal-podcast possibli. Um, kem edha l-kwota għazat tal-Patroni? Kem għedin? Tal -tal Il-fuq minn 1500, vera għat t-tikber, bra, um,

ġeħalla il-petizzjoni gżira gardens.com ġviri jek rajtu dan il-podcast u għad kommentarom xperswaz li d-dahlu isimkom dik l-ahbeċ ta' petizzjoni ma' nafx għattu episodju siħ il t-morru t-fitxu l-petizzjoni, t-tfaw isimkom, id-dawru għaf il tal-WhatsApp li għadin id-bixxandru għaf il-medja soċjali ta'kom, t għal il-familjari ta'kom, għamlu il-parti ta' fl ex mill aħħar intom u parti mill mekkanizmu demokratiku. Mela, għabel ma għala, Maypol, grazzi l-Hungry Hippie, il garmin il kutriko l kebs grazzi l-Oxford House, il browns il fitvit inti għet l-axxar ġimma ġiljan ta' Fitvit? Indeed. Indeed, e, t-derħafni ktar konvinċenti, t-laqtaraċ anka ta' mill Congratulations. Għamuxin kajlu l-bicep? Mux ta' xej bro, sa ma' nazzeġawx, ma' nazzeġawx. Nġib l-oċjanu ħajjeni. Tlaċle. Browns, grazie Browns, fit fit, derek Għaw, oh, uh, Luciano, oċjanu uh, fizioterapist ta' Ehm... Derek Meets, Vina Capricci ta' Abrams li ta' bilħak ħajkunu ħajamlu um, avveniment fi' 30 marzu ġewa Vina kaprici ġewa um, u u fil l ta' 30 marzu ġewa l-merit Hotel u jien um, senkun em. Għabel ma għandek xist għarrija tal-axħar? Closing statement? Nittlop il-nisja podġa u il-kwistjoni tal-petrol station. Għalli natu sinjal, il-poplu għandu vuċi u jistajbid dell affarietu kol. Grazzi tal kuraġ bro, grazzi ta' xoll li għetamel, grazzi li ġejta u għek, jena għatmana, semmajt li ħnek fuq il-pjattaforma ta' għana, għahna għarek. Petri not konfors għax ġom għalija, li li ta' t